tana. Merba għal-episodju uh, iħor tal-podcast. Illum fl-studio mi l-Simon Spiteri li hija tal teatru u diretriċi direttriċi artistika tal-kumpanija Du Theater. Xun għal fħafna postiet madwar id-dinja fostom id-Danimarka, Spanja, l-Eġittu. U e, ħafna postiet u għahrajn fil-fema di għaj mill għamil għuwa eh, kittiba eh, prezenti ħajin f'Malta bħalissa. Qabel ma nibdew, nishtiq nir-ringrazzja l-sponsor stana, eh, bħal dejjem nir-rakomanda li id-dom t, t tabboġġaw il-dawk li jappoġġaw dan il-podcast, dawn u Maple, Jobs in Malta, Derek Meads Browns, Welbys Kutriko, grazzi l-Lee Cabs, grazzi l-Garminu, Yogi ti, li għandu mħafna flavors differenti, favorite -ha għu għu tarmeric ċaj, għanka uh, -taj pal kontra l-inflammazzjoni. Għabel um, ma nkomplu, komplu, nishtie u kol nir-ingrazzi ovvijament il-dawk il li jagħmlu dan il-podcast possibbli. U u huma l patruni um, li u mal familja estiza ta' dan il tim um, Grazzi mill-qalb, jek t ma' din il komunità familja sejħu l patreon.com forward slash John Malia, l-inqas minn zewġ kafejt fi xar, kemmiġu għamme ħames Ti xar, t-nej kapuċino fi xar. Tista t-sieħapu t-izgura l-idla podcast, podcast ta' John, ikompli. Dakolx maħatijaj, għalat laqna jien u Simon. Ednaf u dal-DNA franċisa, jell-djell. taf? għaf. Għamil l-Ancestry Don't Come, u tal- Ver' kien il-hilerji saġifiri. Xi 97% Maltija. 97% Maltija. Maltija, ma t-tejt Maltija u mal-Maltin li ġajmen s-għallija. Mbatt il-percentages loħra kienu North African, West North African, mbatt kienem iksu 1% Franċiż. U jino huti vera taqna, t ma' fat 8 euro essentially biex jajdu li di familti maċalic. Emo, jina għabiltu għol, U kont vera kontent għax għandixi 1% għax kien Ostra? Ittafna maġinak? Għandakil, għandakil. E, baj, e, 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 e. Le, maġinak. Ek. E, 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 Ma, le, maħe, għandi affinita għvire jenna l-ħax kien għaziju. Għallak kont kontent li jispeċa bximu għatjena partimetri buda. Southern French jenna kienu, tipo West North African, ġeveri Marokk, Alġerija, e, u ta' kenaħat. U liju maħafna għirib Franza fil-fad. Eżat, eżat. U mid-French, għaw tipu minn nofs Franza li jenħata mid-Zerran, which makes a lot of sense, għax jena għamilt il-family tree ta' tlet nan-niet min-irba. Mux jena, genealogist n zomma Jena fissa, jena fissa għabba. U jed minn nan niet tipu xink għati għamil il-riċerika, għafek abruptly xie 17 xaħġa tipo no trace, we go backwards, or all speċi it could either be one of two things. Alli jew speċi kien hemm xi kind of illegitimacy. Allura għal jew inkella nies illi emigraw. Mm. U um, nfatti kienu minnat għal port, so it makes a lot of sense għax kienu birgu dak tip

ħabba l-insin wad għamed biex daħlet malta ċetra, dar registration, dajem kien ikun fil-parroċċi. għallur inti dakul darba kien imur, għant il-kappillan, jiftaħ, jiftaħ, insomma, u dajem manwili, għax daħx il-lux, 15-il-sana li għamenta. Le, t-tifferi nesċilu jisib li.

il-Foster, s Inħata in-ħata mis-siru, in-ħata brigulio u luġija. U luġija ġej min-sqallija għal-ħabta ta' li l-ħarta ta' seklu sejklu 19. U da' dejjem għax per-eżempju jiena t dejjem kien ir raġel għax per-eżempju ma ta' mil taspeteri per-eżempju ma la' mis-siru, nan-nui, buz nan-nui, mis-siru, spiteri. Allura da l-spiteri baqa saċi 1613. Li turi li mux vera. Le, actually, insomma, Kavallieri ġew. Emma, anyway, ma ġewx ma kavalliri, l-spiteri. Le? Le, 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 le. Safajna fina, fact check. Emma safajna fina, għaw spiteri anka mill-1400 li tipu ma jġu għabellax il-Knights għaw l-Kavaljeri kavalliri 1530 għaslu. Għadar maħx. Ta' kien il-podcast li għaffiċta li

dak il-level ta' suġġettivita illi ħat iftaħ ħafna tangents illi ma nistawx naddu kollha. kolla. Jina nħonsi li l-arti jek t xinx xinxi li definizjonijiet ma ta' inti għandek xaħat illi mod kreativ qed jesprimi xaħġa sa tista tkun xi li jħoss li jobot li għandu urġenza kbira li jixtieq jgħid. Hija arti. Issa mbagħad ovvjament tidħol id-diskors ta' kwalità u ta' livell u ta' esperjenza. Ġifieri dawk u mbagħad huma kollha livelli oħra illi nistgħu nagħmlu podcast fuq waħda minnhom naħseb. Però jena nemmen illi jiena li l-lom il-ġurnata dan huwa xogħol mod uffiċjali li noħloq bċa kidba. U xaħat, illi bħalissa jgħat id-dar, u d-dum il-laptop tijaw, jgħar ħarħġ bċa karta, u kiteb xaħġa, u għalli għalli, jgħalli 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 hija jgħalli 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 li ċerta, ċerta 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 sforz u ċerta u jgħalli u ħsib jgħalli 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 ta... u proċess ta' whatever, fil in the blank, staġi firi. Impen. Impen. Issa kittna rakit n impoza da jil isu special. eħe. Jena man li jena għandi dritt n-sejjah li l-nifsi. Man diċi dritt nejt li isma xoħlok u għan għax għaxin t n-invertit komas artist uffiċjali imma jena jiva. Ġifiri naħseb dak huwa il-punt ta' tluq. Ovjament, un baħt l-arti hija xi ħaġa li Iħtijċ esperienza u koll. mbatt l-esperienza li jinti tasal dak i xoll jasal antħattijħor. Mbatt tiftaħ, tiftaħ ħafna f-farijiet li mel ġdid u mbatt ser juhdu na fuq level ta' diskussjonijiet uħra. Iġġifiri, naħseb fuq level bazik dak dakku Meta b'nidem bimpen, ipoġġi bil-għeda u jikrea. Emma kem proċess artistiku, issa unbat fejn ħat podġiħ. Dik diskussjoni oħra. Fejn ħat podġiħ jekk kux ħat ċattaħ bħala arti jew le jew arti tajba jew arti ħażin. Le, jekk kux jew le jiena mina ħadd biex naċċetta jekk kux tajjeb jew le. Fis-sens minniex fuq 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 ħadd u naħseb ħadd jkun, speċjalment fuq xi ħaġa nerġa' suġġettiva. Palma konna, palman ejdu dejjem, inti kif appena xaħġa, et taqsama maħattijħor, et tiftaħ il-possibiltajiet li dik il ħaġa ħattijġi, ħattijġi rċivuta b tajjeb, ħazin. fil-sens li, mill-li tip liħatara play u toħroċ tikteb, kazzata kien baratin. Però inti ta' perswas li ġili tara xi ħaġa u ħsiba. Mhux hekk. U ġili pruvajt taħdem is-somma ta' xi kostitwixxi Play ħazina, specialment tajt. Mm, għalla di mux tajba kienet. Forsi mu s-satu timmina n-nis publikament, imma inti meta t-proċess. U l standards di għaj, jisom. Għara, jena naħseb il-lif da kollu li għetnejdu, liktar ħagħa kelma importanti, liktar kelma importanti, emm elementa suġġettivita. Għalix, għax inti għandek ċertu n-nis li morru t-teatru u ikollum ċertu expectation, naħseb dik importanti għafna, expectation, taċ għet jistennew minn dan il-xoll qed jaraw. U jekk inti per eżempju jkollok minn il teatru jew kollok minn imur nafis ma' konċert jew jaqra ktib. U jiena qed pretendi illi kollox għandu jkun polished u kulħadd irid ikun ta' livell u li ħafna dawn nies training u l-budget kien molalla, Jek Jekk mela jekk imort b'dak l-expectation meta ħad nara dan ix u dak li qed nara mhux qed ma' daw l-expectations, mela probabbilment ħajkun hemm min l jgħidlok ma kienx tajba. Però jiena dat tip ta' xogħol ġieli rajtu u O ma' ma' menzni b'lebda' mod. Unbadġi li mort nara xol ta' studenti tiej li dawl ta' għawġu b'ċa garax u ħar b'xoċa ħagġa u għaliktar xol amatorja li, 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 tista toħlo fuq il-level ta' nuqqas ta' rizorsi, eccetera, Ma jena noħroċ minn emmon, hossi li jisma minn nuqqasijiet ta', ta rizorsi, polishing, esperienza, eccetera, Kienem xaħġa f'dan il-xoll li rajt, right, f'dan il-kidba li rajt, right, illi, illi li li, li U jena li għalik importanti f'esperienza artistika hija li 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 tqanqalli xie tip ta' reazzjoni. Issa, jina l-indifferenza naħseb l-ar ħaġa li jista' jkollok meta qed tikreja xi ħaġa. Jekk inti l-plejtej u l kif ħriġt qed taraf restorant ristorant wa' problema. Point your caterers this festive season. Order online. Maypole.com.mt Nis mani l bħal kollox, emm ħafna modi kif taris li xaħġa, xina ti ftit il-għad għifet l-għak il-li t-peċi dal li l na fetaħna fuq livell li taf kif fuq livell reali għedin ninqataw ħafna minn xuxin. Fl-istess apparti dawn it-tip ta' situazzjoni li għadha kif inti bħal ta' tifel tiegħek, eżempju. Id-dinja diġitali, virtuali, fetħet anka il-possibilità illi illum il-ġurnata inti xinti, inti x'taħseb x'taħseb. Xajirna xila kessip il xaħat li jahsibab għalik. Xaħġa li jena inti ta' teenagers kienet kanna, jekk inti tinzerta differenti minn ħattijħor u kifet nejdu l-pull kien fiziku, ġiviri inti ta' 16-17 zena per eżempju, l-ammonti ta' postijiet fejn tista t-integra li l-ekin mod fiziku mbaħt fuq gżira zaħira, kienu super limitati, ma la jekk inti mandekx il-fortuna illi f'dawk il-postijiet muxa t-istipim għal persona wahda illi samħaw endik il-klik fuq l-level ta' xtaħseb u dak li taħseb minn kollox, għaj minn l-internet, tipu Reddit, per eżempju, għat Reddit, literalment, li tista t-tfall iktar sentenza ma ta' meġ sens fuq li. Uħassib, uħassib nis li jgħadu b-serjeta u għandhom għat jinvestu speċi tal l-ħin taħħu l-enerġija. Dik fetħita, allura speċi ta' jisna jem dikotomija ta' physical il-loneliness imma meta-connection speċi, fimt, illi Kollax għandu tajp l ħazinti għaw, fimti, għaxina nemmen, id fil-ħajja ma t-istax telli jemena xaħġa kompletament. And you will be better for it, jena nħoss, id-di. Fimti. Vera, di li għetta jt-istja naħseb ċa tkun il-konsegwenza tal-fat li muxet nil-taqa u muxet nitan u li jinti l tkun taf iġdek kif t-ħas, tkun taf kif ta' tajċi per eżempju. il-fat li man dawn. Man referenzi. referenzi. U ma' importanti aħna fl-ħar mill l-ħar minn kajja li rriduna ta' mux rriduna insomma għamenna progressi gbar fil-motta kif aħna ħajjitna, imma aħna ta' residju. Gbir ta' pala umani e ta' ġviri, mux pala popli, hemm hem ħafna rifleksis fina pala umani li morru lura lejn meta l-abilitajiet kognitiv uh, ta'na kienu kompletament differenti. U diġat li ħafna għajmin

fi xej. Tkurriet u tqum u jisak tħosa kataqa. Tġi. Dik per eżempju għantat naqraf titilu illi tibu għadha teorija li daku għar reflex antik ta' me tal-bnitem kena du jiex jirqot fi u kien rifleks biex ma ta' jaqqa speċi ta' għajam li nifsu għalli kun jista' jgram fa' u maċa u nizel u ma' jmuċ speċi ta' da' li jinti dinja muħiġ bżon fil-ħajatija jimman u rġu s imma l-fat li ġismi jiftakara. Fimt? U diġa, diġa il-ħajja fizika ta' għana di internet kienet nsit ħafna minnom daw l-affarijiet, għasab għara s dan il- jena nishtiq nkun ħaj, l ma nsiex nkun ħajja tlet mezza noħra, ma l-unika raġuni li nishti speċi ta' ikoll. Għandek xi xewqa l-ħajja immortali? Le, għalfej. No. Jiena nishtiq time machine. Jiena time machine lura nixtieq għandi. Mux l-qoddim. Kik u qalli taj maġin? Štammel btaħi maġin, Samons Petteri? Jena mullura... N-għatni sandika. That's it? no għatna għarra Ma Maħtu bħax ti manipol ek li storija? Le. Le. Jena għandi kodba fuqek. Vera jen għandi serja ta' kodba l-intendido di n-summa zaħza, jemma jgħarra u maħfna għadulti u kol. U dak u għwa preċizament il-konċet ewlini Fatt t-tfall għandhom t-tfall, zaħza għandhom time machine, imorru l-għura ma jisax morru għoddim, fi għadi. U l-punt principali huwa li the chain reaction of history speċi, ta' li jenti ma t-istax, l ħaġa ma tistax istax t-mur t-tali minna t-imma, ċuħ t-istax jek Fi rit fissens jina, d-dan u Fantazija, kif? Fantazija nizam għalli rrit, ma kiku per eżempju, kiku per eżempju ħati, jgħid li kisma jina nix l fil-passat biex nelli minna din il ħaġa biex ma jġriċek. Imma ma tafx forsi kien ħajġu riħaġ oħra, għax inti kif ħadneħi xi ħaġa ħaġa minn floka u mbagħad chain reaction taf kif jiġri hemm dik. Plus anka din l-idea li jiena interessani ħafna kif l-affarijiet insinifikanti jaffettwaw l-affarijiet il-kbar. Aħna aħna speċi meta naraw l-istorja, meta nistudjaw l-istorja, issa dejjem naqbdu ovvjament mal-mal-personalitajiet mal events kbar. Imma jina per eżempju liktar ħagħa li taqbadni kurizita' ija, jina fa' farijiet kompletament z-zar, insignifikanti, mandejn li u kol probabli kellom xie tip ta' effett fuq la' farijiet il-gbar li eventualment memġraw, li jahna maħan siruna fuqqat, ovvijament għax maħmux il-rekordijati daw.

Biex immur forse l-għuna, ma nafxek nistawx mwħiġbuwa b'naq l-iktar impen, jow forse jek jemx xidet tali, l-għol bi d l point tali, li jina ġiri mort ġo għarax, jow mort narax studenti tijaj li minn garax u xir l-għom, jgħam l xaħġa li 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 għan l-itni. Għandek xinu l-spiritu ta', ta dik il-ħagġa. Um, I'm trying to get to the core. jiena naf per eżempju, għalija, xie għamel xaħġa, f'i xa' l-impen li kun xaħat tefa' f'i xaħġa, mal ma', ma, ma teknika li kun ovjament għamel ħafna snin biex tejjeb, f'i xa' li li vera teċi u vera l-nugost no nara da' da' inti hemm xi li tajt ħejjed saliet naħseb dwara xi ħaġa rekorrenti fl-arti li li tiġbidni hija. Jiena naħseb li li iktar li żomni Bil-Malta ma nafx Daringness. ok, Okay, yeah, cool. Agreed, agreed il-riskju. U għalek mux neċessarjament jieċitani xoħl perfett. Mux ma naprezzax, għax nasib din importanti li namlu naqa differenza. U jina naħseb u koll li forsi jina għetsensiba daqseg diffiċ li biex intik tipo straight Għax dan u għax li namel. Da bħal meta inti, tipo jek jina li li tejd li nejdlek xaħġa fuq il-parts tal-karotzi, mandi xiddeja, ma jek kunem xaħat t-fissat mekken daħi bħiġi l-għumma l-għumma forzi, t najt. Ġveri forsi jena għet nsibu daqseq diffiċ f-tant komplikazzjonijiet, għax qed nħohda minn parti, minn perspettiva l-entita xaħat li il ħagġa jgħamina l naf xinu il-proċess kollu biex is-sir. s-sir. Imma, biex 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 just biex lil biex fil ta' jiena namel distinzjoni bejn apprezzament, ammirazzjoni u eċitament. Li mu li l-istess affarijiet. Jiena nista' biċċa xogħol u napprezza li hija tajba, li sar tajba hemm hemm pen, innies jafu x'nu ma jagħmlu, m'hemmx żbalji ħoxnin, dik nista' nagħmilha. Mbagħad jista' jkun hemm ukoll speċi ta' l-esperjenza fejn inti isek tara affarijiet li jkunu super tajbin, Għaxem, għabżan kita kvalita. Imman baħt, għemmu kol dakil-level, fejx ħagħa ħaġa teċġitani għax uħafna drabi dik tkun, il-li n nies li krejaw din ħaġa u jir-riskjaw. U mux neċessarjament t-ġi f-pakket tajjeb, ġivirin, għatkefnaħid, għakina ġili rajċol, il

Maħsa pan kaxxolti għaj unbata eventualment jaffetwaw, dak il-tibta xollijit, l-esperienzi, u not vera ftit minnom li rajt fajti. Ġvjeri li jgħtajt inti, speċa fil-qoċħat għandek l-avventura. Għazzet. Unbata għandek il-parti teknika. Unbata għandek il-parti teknika? Le, unbata, le, parti teknika, għandek l-avventura, il-riskju. Unbata għandek l-esperienza holistika il jinti speċi ta' dan u għaxol tajjeb, mamul tajjeb minn kollim kien, mirqum, u bat il-parti il-well-made, il-well-made level, il-speċi tisma laffariet, saru kif suppost, forzi ħriċt minnem, xsibt fuja ftit, imma ma nistax nitlaqonajt dan u xol għazin. Eħ, spiegħali naqa, għaw, Vince Girgin jgħajt, ma t fuq il-kidba I like the. Alulu, do you like writing? Alulu, I like the fact that I have written. Azat. Eżatt, eżatt. Jena nara, jena, jena. Imet jadek vera proċess special biraħ, kont. Xokjajt. Meta vera kuljus, bieħ, samet għabdejta li jinti draft wahda ta' għamel. Ma' stax nekonx bieħ, jek tista ta' naqra mill-proċess tal Aha. Per esempio, kif ktibt Republika għall-argument. Ara, kif ktibt Republika u kif ktibt Luponaġa li ġejja jessa u għalija hija l-ewwel play wara Republika, ġifieri l-ħafna affarijiet li ktibt in between kienu kummissjonijiet importanti kollha imma mhux tiegħi speċi ta' dawn huma l-drammi li huma tiegħi għax huma affarijiet li rid ngħid jiena speċi. Inti kemm għandek plays li tqisu huma tiegħek? Tiegħi. Appuntamenti Republika U le għandi għandi appuntamenti Republika, dukunaġa ta' ġejja. Għandi ħafna xol ta' zazah illi kienu instrumentali ħafna fil proċestijiet pala kittiba. U le għandi naħseb jem jien 15. Isma dukunaġa għandek id-djema taħt it-tella? Jannar. Għandek id-djema taħt jannar? Jannar 27. Nibdew. 27 ta' jannar. Ok. Mela, tlaqna bil. Proċess? Reklam ħafif. Le, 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 kien il-reklam ħafif li fissa U fejħat it-tella? it-tella l-VCT, l-Università Antika tal-Belt. Ah, ok, tal ġent Eh, għadu l-naddata da' u mela. Għaxu għahna kon għatni perform. Mela, xismu. Mela, il-proċess. Il-proċess tal-kidba. Ara, jena, meta jkun għaw dawn il drammini il l speċi li kunu naqra. Ek, densi. Normalment jiena nkun edha intaqtaq fuq xi ħaġa fuq livell intorjuri li l-qasim ma nkun nista' nifhem għal żmien pjuttost twil. Pereżempju, upun li meta ħassir ħajkun 2023. Imma jiena jien ninar belu nifqa' moħħi minnajri ġifiri pjanta plej, ġifiri dan jiena naħseb mill-aħħar tal-2019 diġak konteda mbaba. U mandiġ ideja ġifiri, mandiġ data, mandiġ pjan, maqqas ideja ta' ta' ħagġa fiex tista' t-sarraf. U naħseb għamilt mizerja ment, jisu sena u nofs. Jis nara l laffarit li ġru, għamil il-dramu għas satiriku politiku ġifiri, minja fiex xolti għaj. Jista' imagina bejbetu fejn u għammirat. da' speċi ta' tipo I mean, daw laħar ftit snin, kienu traumatizzanti. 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 Għalina bħala poplu fuq livell nazjonali, manka fuq livell globali, nazjonali mod partikolari. U jina nħoss li ma tistax tkun bniedem bċello la ġomuħok u tkun indifferenti għall-affarijiet kollha speċi tal-li kienu jiġu madwarna, Allora jina Anki, an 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 ona raħ, anki jena spiċta naqad dmir li jinti tkun reazzjonarju għal daw laffariet li għetjid. ma jisaxi għun jinti tiftaħ kull jum il-laptop e u tibda tara l-aħbarijiet u tibda tara daw -her l herġin mm -hmm. u tibqa tqallab jisu ċajn muġej u t-murti xtri l smoothie tafxet najt. Allora jena jisni jena bnied ma sponza in ġenerali u ja problema u kolla xanka fuq level emotiv speċi Rritu għat attenta ħafna li ma nixrobx il-slalab ta' tiħor, biex ta' rritu vera attenta. Unżomma, għallura kelli. il-fat li inti da' segmint ma' motiva li għandek tendenza li t is il-slalab ta' tiħor. Naħseb li hija waħda mill-karatteristiċi li fil-verità u mbagħad issara

daw l دا. u ma mm. tajbin ħafna meta t-intet t għax jena vera faċ li nitħol fi z-zarbun t-ħatti għorun n immaġina. Imman bad, t-tkun taffi jisek tala il-bib metaforiku meta ta' tamin n u għaddej bil-ħajati normali. U kemmi diffiċli li t-transizjoni um n-immaġina li għat li għat t probabli t-tħol f-overdrive ta' xsibiet li bas biex

Switch li nixhel għaxet nikteb, mhi li qed ija hija li tantija parti mill-tessut tijaj bħala bnidma li jiena għat liħat naħta fija dik. jiena għat nikteb l-ġiħ ta' stonku jkun għaxin kun għat nar speċi ta' project manager speċi ta' daw l-affarijiet l-avalanx għat niprofan organizza ġivir jiena emmek il mux il-parti ta' kif daħħa jajt dil-linja dal-karatru jiena tiġin normal nindan zmaħħom jiena kultant kultaħt nibdanajt Ma nafxin, għosni fortunata, ħafna fl-istess ħin, vera faċ li taqa fil-xiejdu la u il-sindromu tal-xiejdu la. ċinija? L-imposter s-senna. L-imposter s-senna. Għaska li di, s-s-senna. Eżatt, eżatt, għaxina, ma ta' n-bżad perżempju xaħat, jina jibdajam il-ħagġa, bħu xill-ħagġa, l-plave. U jgħameta fil-verita, fil-senna, ta' għetnejdlek, naqla l istonku biex norganizza ħsibijieti imma l-parti tal-kidba per se, għalek nikteb draft waħda, parti tal-kidba per se, jien dan nisni dan nismaħħu għati u ġast nirrapporta. raporta għek nħos, nisni għaddeja, nikteb xħet naħseb, għax ovvijament inkun ħafna fih. U kif kontet nejdlek, jena għetnejd l per eżempju, di l su xie sena un-nofs, nirċiv dal-għet iġu madwari, nħosni frustrata, nħosni mdejqa, nħosni tipo dawnu maffarit li rrit nitkellem fuq, għamim ma ma nafx kif, għax mandi speċi dal-għafaz. Un nofs ilu, ġiddi l-opportunita mill-European Theatre Convention, il-li speċi daw kommissjonaw ħames auturi mill-Europa, u jena kont għada minnom, il konna fuq l tema, Un-certa, kienet, serendipitis ħafna illi daw avviċinawni biex nikteb dan ix-xogħol fuq dan din it-tema illi daħlet fin fin preċiż eżatt fejn x'taqtnieħu fejn x'taqtnieħu li kont naħseb. U hemmhekk daħlet il presjoni li sa għandi deadline, għandi data. U nibda nipprova nara, all mela għandi dawli l-idejat kollha naf li dawn l kollha li kun kunċettija ġifiri, mux karatriwek. Umbat nibda bil-mot jisni noħlo il-bejweħet u jihur speċi ta' dinja li nishti Nittakilja, t tip ta' karatri li jem bżon. Umbat għamilt, naħseb kważi sena, xid-disa xur ġifiri naqra naħseb naqra niktab banda l-sticky notes ma nħajtu zejra u għaddeja, ma għadni ma ktibx kelma mġidma minn dal dialogu La dialogu u għas plot line. La għas page one, ġviri ma kallix dokument miftuħ. Jek mux għed tiktab la dialogu la għas il-plot line. Xinti tiktab speċa? Għara, ġiġ tipu ta' farijiet, ikonem isa naħamennu minn kun għetni ġbor fil-kasta dil-plej, għax dil-plej kienet kelli bżon nkun naqqa preċiza anka fuq xkien qed politikament, kien qed jiġri soċjalment, xkien qed jiġri anka fuq livell kronoloġiku. Ġifieri dik kienet riċerka. Ma dik żgur ma ħadetlek x'3 snin. Le, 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 għamilt isu sena ġifieri, niġbor, niġbor, niġbor. Għamilt l-ewwel sena nesperjenza. U somma kien żmien il-COVID ukoll allura tipod dinja kienet edha tiġennen. Um, Unbagħad għamilt din qisu dawn is-sitt seba' Nħiġbor di l-informazzjoni, riċerka, ecc. U sadan it-tant imma għet nibda naħseb imma jiena dan fuq level drammatiku issa. ssa. Fej, fej ħajamil sens da kollu. Għax n-t-tensiċu mba t pala b li naħseb u koll. regoli imma fil-ritmi tal-kidba li jiena jritu koll li pikk, jritu li, n-wassal il għal ċertu u t-tibta uċċata, jritu kunem tranzizjonijiet li huma it-teknika tal kitba speċta. Allura, qed niprova daw l-affarijiet u mbagħad dejjem li x'kif ma ma nafx, imma dejjem jiġi moment fejn naħbat ma' xi ħaġa, nisma' xi u qisu jagħmel klikk u qisu bħal dawk tal-iftakarhom il-lopek tal boċċju u jibdew f postu nizel f'postu. U dik tiġri, ġildum nistennija. U kif tiġri dik,

For, for um, imma mhux għax id-deċidejt li wasal il-ħin għax kienet tagħmel sens f'dak li xtaqt ngħid. U um, mbagħad insomma, tipo kelli qisni l-bagalji kollha lesti um, bat um, bat nibda u pakjati u mbagħad lajt fuq l-ajruplan. U mbagħad nibda nikteb u um, waqt li qed nikteb ħafna drabi isni inżomm ma', -ma dak li qisni bej u ieħor kelli f'moħħi li ħanamel għax mbagħad ovvjament jiena nibda nipjana ġo moħħi wans li kolli dik il-klik nipjana eżattament bej uħet u iħor il-vjaċ ta' dan id-dram u l-karatri minn u għadni ma' ktibċa imma. ta' vera konfidenti li na' Unbat nibda' nikteb. U bata' l-ekki ġi jisu rapportaċ, għax tan na' nafom jena li jisni diġamil ta' kolla ġomohi, għallura sa' kustjoni ta' transcribing. Sa' s deadline f'dal-kas kollu għajnuna, jow Għalija jiva, għax t-presjoni t-ejna. ċizmina, deadline kiku. L-eċ, jena fħajt jadni għax naħdem b'dal-mod, għadni għatma għktibċa ħagħu ħallijta għem. Rari, rari smuħafna li għaktibċa ħagħu for-fan biex ħallijta għem, mumbat maqraħat. Għandi zaħġi ġiġħaffarijiet, imma. il teknika Miċħa ħagħu li t pratika, per eżempju, teknika Jo, per esempio, le, ta' xolħatiħor u toħta' okay. Le, jena naqraħafna, ħafna teatru, ħafna films, naqraħafna kodba ġivir, da' kollu. U ta'mel analizi, ta'mel analizi attiva. Mela, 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 le, mela, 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 minn proġetta liħor lieħor inti dejjem qed titgħallem u għalhekk importanti li inti meta tkun għadek qed tibda mhux meta tkun għandu dejjem insomma, l-iżbalja għalhekk importanti. Mm -hmm. Għalhekk inti importanti ħejna naħos li kull persuna li qed tagħmel xi tip ta' xogħol. Importanti li ta' ikollok esperienzi fejn ta' feċ kull mem u ta' mill dizastru anke għal-għifat t Ma' saċ ta' kollox ta' jgħamil l-għu. U, -u teknika kem importanti -teknik li kollok uh, special reverenza referenza, yo, Xa li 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 t-integra l-level tekniku fi x-xuħl tiħgħagħi? Kamar reverenza, tabadna ħagħagħagħi. Yes, rejna, jinkabħiġk biġħo ħie. Le, ħarħan jillek x-naħseb, jina naħseb li <surprisingly> jem ta teknika importanti li <laughs> jinti jien għallin għasħan ħanijit l-esperienza tiħgħi, ax-ħillum probabli ħajkona u minn jillek għaw istituzzjoni fejt istat multi studja mm. u jgħalmu kit teknika b-mot rijġdu li bil forest it jiena inħos il-li meta inti t-esponi li l-ekin nifsek għal xol tajjeb taħattijħor mux tijak konxjament, jow sub konxjament ħat ibda u tibda minn min xola liħor Emma ma jina għalfejn dan qed nikkon qed jagħmlu x'inhu x'għed jagħmlu x'għed x'inhu tajjeb hawnhekk. dejjem għandek it-teknika anka ta' u parentesi żgħira, jiena nemmen ħafna li fit-teatru, pereżempju intil kont ta' taqbad id-diskussjoni għax jiena attriċi. Jien ma nist ma' qatt ma stajt inkun kittieba kieku jiena ma kontx attriċi, direttriċi u qatt tajt snin twal minn ħajti jiena stage manager. Naħseb l-art nagħmel il-props, dak kollu eni kollu għax inti t-tifem l-mekkanizmu ta' teatru il-parti li inti jiena bħala naf, illi ċertu tip ta' xeni per eżempju, jien naf, xaħġa bazika, jek inti għadaf din xena, ma' nistax nkun fi xena 3 sekondi għara u għandi kostjum change minn dawk il-gbar li. Femti, ġidaw ma' farijiet. Imma u ma' farijiet pratiċi li li jajnuk, ġivirinti jemdik. U bħad, sefimni, jina nħu pjaċir ħafna n-tzika naqa r regoli ġifiri. Jina l-affarijiet li qed r-respetta mux il-regola għaxi, għax dili għaxdi regola bina bifarstu rritna mila. Blindly. Fil-ħajja kollo xi dejjaqni hekk jiena. Jekk dil ħaġa ħata mila, għax tajba u għax taħdem u għax għandha bżonna dak li qed tagħmel, Imma jina ġili ġili konx diskussjonijiet ma anki artisti uħrejd u l-għum maġek suppost għamil. Imma mxie t-tara dik il-suppost, mxie t-taħdim l-għek. Imma mxie suppost. Mentri jena, jekk jena għetna dik il-suppost. Għantik għantik eżempju. Mela per eżempju, jena niftakar għal-bidu l-bdejt niktib. Da' t-nejdu xieħn 16 sena għattafna drabi dell istorja ma għalija vera moment tipiku kien da. Dan kon kiena dużmin fejtmur il-teatru għaw Malta, jekk għattara teatru bil-Inglis ma l-Inglis, Inglis. Jekk għattara teatru bil-Malti, Malti mirqum, Malti arkajku, Malti sabiħ, poetiku, da nejdu early 2000s. Għat <Thirty T -tana> <Uber> ma kiniet kellemek, għat. Dġa kon għedin nafġu. Forsi code switching kien għadu mux kifin ullum, imma diġa ma konni xat b'dak il-Malti sawa, u jina dikja turdani ħafna. Imma kienem dan jisu da disa unspoken rule. Illi jekk inti ħat bil-Malti li d ma kienit ċaħġa kull ħafna dak iż-żmien. Sawa, mela l-Malti jissa jrit ikun taf kif jrit bikkil dun kamp sajla. Tipo, dak tip U jena kienet ċaħġa li kiena kienet vera d U di appuntamenti li tipo, kallix tu n-titu tibta. U jena t-tismax bina, t fuq ma ma jiskan mux b'dan il-mod. Unsomma, u bdejt nesperimenta b'code switching li l-lum xaħġa normali. Imma code switching nis jitkan mu b'maltim kisser, struttura ta', ta, ta, ta sentenzi ma U Oh najd l-ek rebu kerrebus, dak tip li artisti u koll, leġvi tipo kol, oħra, le ma t-stax ta' le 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 bil-malt bil-malt, jek bil-inglis, f'dak il każ dik kienet regola. Li f'dak li rrit namel, ma kien ċet taħdem. U fil-fatta li kienet vantaċ kbir le, fil-sens mux vantaċ kbir, tipo f'daqqa wahda bdejna naraw il-teatru li jista' jisir motiva. Eħe, naħseb kisret, eħe, eħe. U anka għalik x naħseb fetaħlek modija fil-verida. ma' fimni, ma' kienċa ġaġa jgħamil mod strategiku, jgħamil b-mod strategiku, mod strategiku. Le, ma' t-najt il-konsegwenza, speċa il-konsegwenza. Imma jiena lija, kien proċess onest. Jina, fl-ħar l-ħar, kull ħagġa li ta' għamil, lija għalija, il-priorita. Titkun onest, li dak li għatti provatejt, dak li għatti provata għamil, jek inti dik, dik regola, actually, għalija, <coughs> l-unika regola li nimxie maħħa. Dija? l titkun onest, imma onesta mux fuq il-level ta' onest fuq kull level cool li li inti qed taqdi il-bżon onest tal-moment ta' dak li qed tagħmel li qed tikteb li li mux, mux jett t-prova kaxxa, għax din il-kaxxa bħalissa kul, għax din il-kaxxa bħalissa trendi, għax jek suppost namlu, u t ħafna. t ħafna. Di, ġvri, għahna t l-jettajt, li inti li speċan inti t-tħol f-bicċa xol. kważi aspettativi ta' xeja La aspettattivi aspettativi li huma imposti minnek mis-soċjetà jew mill-kultura li ta' u inti u speċa taħdima dil-ħaġa hemm element kważi ta' tfittxija għal verità x'inhi. Le, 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 jiena jiena ġiex affarijiet nopil jrid nagħmel. L-ewwel ħaġa kif qed ngħidlek dal-proċess li ħafna drabi jkun hemm ħaġa li vera nixtieq nesplora u nixtieq nitfa' barra għal konsiderazzjoni ta' minna t-jara. Femti li per eżempju, daw laħarftit drammi li ktib kienu piuttost politiċi, soċiali, speċi ma' nistax, ma' minninkun nikda li ma' nishtiqxin n li l-udienza, li ma' li l-udienza t fil-mera u t ma' jena partieċi dan li għetna għara. Ġimmet għabdejt k'ellek d-ġada klan. Jina ma ta' kont tizzar, kont fuq affarijiet naqa differenti u naħsebija ħaġa li hija riflessiva ħafna anki tal-età. Infatti illum il-ġurnata nara fl-istudenti tiegħi li meta inti tkun għadek tibda, ħafna drabi jekk tkun għadek fl per pereżempju, inti tkun iċ-ċentru tal university jak U ħafna drabi l-iktar affarijiet importanti f'ħajtek huma inti nifsek u l-affarijiet li qed jiġru lilek ħafna drabi jkunu d-dinamiċi relazzjonali ma' ħaddieħor. Allura ħafna drabi tibda infatti il-place mhux oriġinali, il-place tal-bidu tija huma kolla dwar relazzjonijiet bejn in-nies, relazzjonijiet ma' mi nifsek, U jkunu hevi ħafna. Unfatti, per eżempju, jinn l-studenti tijaj, narom, illi metan kunu għatnamlu, per eżempju, classes jew mentoring ta' kitba, etc. Kull ħad, dweja, kollox hevi, għaliex, għax inti l-għol ħagġa, metan tkun għadek iżar l-esperienza, l esperjenza kultant minn li tamlek iktar xirif, tħaffek ftit ma iktar u koll, għax inti tibda t kumpara il-li jisma ċerti għaffarijiet u ma a big deal mill-li kontaxsibu ma ta' kellek 21, speċ, ta' għaminti ta' 21, b'nid, għaminti d-dinja li għu tiġri għu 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 Plas anka, għu l għu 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 u għu u għu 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 tibda. Ikkun hemm dil-perċezzjoni li hija normali ħafna narom, li l studenti narhom kollha jgħaddu minnha. Imma imma hemm dik, imma mbagħad il-parti l-oħra hija li fl-aħħar mill-aħħar jiena rit naqdi l-onesta, mhux mhux tru tax tabad li naqarek dil-kelma hija. Is it like trying to find fis-sens jgħat sens ta' li biċċa xogħol tajba k artistika qed prova turik verita oħra fuq l-umanita, fost il-ħafna verita jitta ġviri. Ezzat, ezzat, logos Le, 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 inti għanidlek, ija multifacetit ħafna dram u uwa, uwa fiħ ħafna livelli għax emminti bħala l-kittib illi għattati il-toma tijak, l-stil tijak, whatever, insomma, l-dak li għattik tikseb. Ema fl-ħar minn l-ħar, ideali, il-karatri, mux kakolla jkunu pala għal-ħaris. Femt, jinti automatikament jgħat t-proponi realtajiet differenti, un batem, level liħor tal-esperienza, illi daċ naħseb jena, kif appena jinti dit bieċa xol, għed t fin-naħa tal-ground biex niftemu tal-udjenza, l-udjenza terġa ġejja fit-teatru kull esperienza ċina ma whatever. Ġe bil-bagalja tal esperjenzi tiegħi u jiena diħan esperjenza kif nafna esperjenza jiena. Iġviri per eżempju jiena nħu vera pjeġir. Meta jieġi xaħat wara xie plej tal-karattru dik il-bicċa jien taf kif interpretajta u tkun ħaġa kompletament differenti mill-li U għat għanna dil-kultura, emmin ti għalik xitfisser? tfisser. U jina vera nħod n inti jina li għana, jina għaf tfisser għalija. Malik xie tfisser għax jina il-kurizita ti mux tfisser għalija. Il-kurizita ti għaj, tfisser għalija, t-interessa l-fat li minn esperjenza ti għaj, jien għan għalt xaħġa li jina kompletament għaljena għalija. Għax inti fl-ħar mill l-ħar, emċerta universalità li t totjeni minn bieċa xoll li għet U meta bniedem jieġi jgħidle kisma jiena din ħassejta messitni. U um mbagħad jirrakkontaw l-ekstorja ta' ħajjithom li la deret fid dram u laqqas inti kont intenzjona, jien noħob pjaġir. Imma min ma jgħux hawn min jgħidlek mhux hekk dikka bil titfisser. Li hija huwa mod taħsib limitanti ħafna nara di naħseb l-iktar arti li ta' l-arti li timpenja ruħa biex ta' il-world view tal-karatri kem jista' jkun jispiegaħi li b'mod biex ta' multidimensionali u tara' biex tal l ta' xomxinuma u l-parti erojka. U di vera liktar darba li biex ta' intbaħt bija kontrajt dal-film Glengeri Glen Ross ta' Mehmet, David Mehmet U hemm xena fej Pacino e fortin sommal, l lil da fuq bitchari estate u vera jaħxilu ħajtu speċ u jidaf moħħi et night et narħal mara jidaf moħħi et night ara sem ara madonna meskin da shamillo il mara għalt li għalda ċuċ kif għalli għifottiħ.

tiġi minn nuqqas esperjenza ħafna, per eżempju, din ara ħafna f'min kun għadu jibda u ta'mel sens, għax ta' għata ċerta livell ta' possessivita u territorialita' fuq iċċol li jemma ma jekk kirridom jifmu, speċita. u jina l-istudenti da' jina jidilom, inti importanti għadik li ditin f'tijamek, mela għamel mezz li inti t-komunika tant ċar il ħaġa li memx motiħor biex. U xorta, mm. xorta ġifiri, naf il-li, illi ja, d-dajem ħaj sorprendi li jiġi, u xaħat, per k-eżempju, d-divvera t tadda ma' vera nħobbu dal-eżempju, ma' laħna ma' tamenna Republika, kena, s-set, tana dan il-materjali, s-set, jisujleq. Il Da' insomma, u verken U l-punt kollu kien li aħna spazju kreativ ġibni jiswak akwarju u s-swet. U n-nis kienu għatjaraw il-riflessjoni ta' għamun fu s-somma li għat l-latturi. U somma U da' għabba li tont, spazju kreativ, u n-nis jitħlu mil-ġemp, dawk konna, metta n-nis u biex tibda' il-play, għal xej konna nejdu l-om jek jwax bukad dinna d-dawra, kullħat jibqa d nofsu, kull pas daqsiex fuq dan il-xej dol. Allura, fl-axar tajna qalbna u ftejmna li jisma kif ikun l-est vera daħal kull ħat u poġġa podġa. Toħroċ il-production manager tana, toħroċ bil-mop u t-tih dawra malaj għabel ma nibdew. U kena tamela kull jumdi U darba minna għara performance minnu. Ġiġaħat,

U fl-axħar tal-esperienza ġi daħni satej wara, xin bada jirrifletti u ħares l-ura, istraftakar f'dil immaġni u moħu għallu li dik kiena ċaġa intenzjonata li jisa kompli torbot ma l- Xin fuq li għoti għak il-fat li l ktar li bada jiftakar kien ħaġa li jinti

U din żomma dat-tiċ u uh, ħafna u um, hemm ħafna bus insomma f'di relazzjoni, U again, di bogan hemm xi li kitab fuq Facebook uh, essays sħiħa insomma um, li dan dik di, di kienet la rusa kienet Malta li sejra uh, lesta miftuħa biex tiġi stuprata u kuntenta bija l-biċċa Lisfeċ ta' level ta' ta' analizi. Ta' analizi li jena, tipa ma' għamma sirċ fija, ma' imma, one thank you, tu proset, ta' s najt, imma jena daw la' feċnu anki per eżempju. Jistaj kun ma' b-mort forsi mux konxu, konta kontet. Jizma ma' jistax ikun. Ma' imma jena nħossi li la' darba xoli għamiltu ġifir ktibta u fil-kas ta' dawni id-drammi d-direġajtu kol jiena mbagħad jiena mbagħad nagħlaqha li noqotna inħu pexir noqgħod naqra l-kummenti wek, imma mhux ħa noqgħod nidħol ġili rajta pereżempju, jiena jkollok diretturi jew kittiba jew mużiċi. Jibdew jitħlu Le, le, biżrin qed qed nitkellem fuq ix-xogħol tiegħek ma tali fuq Facebook pubblikament. Imma mbagħad u ma fihax ħażin laqqa sa ġifieri għax huwa mod ta' diskors illi speċi nitħol le għax ħan ngħidlek u jkun hemm dak il-speċi ta' bikamżat isu taf kif dik hemm ġustifikazzjoni. Empostal dik u Jien personali, manħobx namela. Imma e ta' filala għax iktar kurjuza nisma. Għax hemmhekk għalija jgħal-esperienza pura ta' udjenza. meta jiena tanħallik, għax fħarm l aħħar Issa, jiena jgħal, li għamiltu jiena l-arti jgħal, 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 qed inti jgħal, jgħal, u تتشتا لساتين اللي جاي لساتين جايين هتعمل تبرو هكلم انتش اجا ايه كامرة مضلامة وقت طارب نيس لمجوارة بوستيك لمجوارة اتشاترا اما انا من تيقو هتنفرم كنترات عشان ايدي لك اسمها ساينا، اريد دلار كله سادة البنت هتنفري لك دي الهاجة وهنها اللي كتعمل بيها <applause> U għallur, fil-kontest li għalek kif tfajta, għanti speċa tista' tifem għal fejni ikun hemm uħud mid-diretturi u l-artisti wek li jieħu personali ħafna. Ma naħseb li ma jagħmlu sew ta' ġifieri. Ma ta' sew jew ħażin. Jiena nifhem ukoll għal fejn jagħmluha għax hija xi ħaġa li tant hija personali, tant hija intima, speċjalment meta inti bniedem meta jikteb fuq xi ħaġa li l-ewwel ħaġa ħaditlu snin. biex il-punt ta' fejn inti qed taqsam U ħafna drabi, l-arti hija vixxera li ħafna meta inti verament tikkonnetti ma' dik il-parti minnek illi qed t tipproduċi dan ix-xogħol. Ħafna drabi inti qisek t ittaqbad biċċa minn ruħek u qed tgħidilhom ħa. Attakka, fistonit. Għalli miex faċli,

Ġiġin stann maġan, anki ġilja d menna, li tkun sensittiv ħafna. Ġiġin kreshtar wien, no? Literalment. Ġiġin kreshtar wien, u għatijid li għandek ma' emna ħaxa ħamman. Fil-fatt, meta urejna u Limestone Kabu il-għol darba l speech xaġie kien.

which is even worse عشان انت فورسي فو اكن نفسك اما متى الدنيا شو حاجه اللي حلوت انت اما مبات اشينا اكنا را هفنا كم يا فيرا كليشي متى بنيدم يدلك دا البيبي تي فيرا يسو البيبي تيك و انت فاينيك البيبي تيك انت فورسي تهرس في المرة لكن نفسك وتبدا و تبدا ترد فتي اما متى هو ويلت و... و... تيك السي بها هفنك ترد فيك نقف دا جي اشات اتي يدلك اسمها البيبي تيك انتم نهرو فيرا يكرخ اجينا بلمنيها سوري

نستان تنت على ولا على حارس تبقى ما تفلا ما تناسب دفنتي اي تفش شت نايت لاول وكل متى متى كنا نتخاطب في سبيشتا السوجيتيف تاع كيف تنتربرتا شول انك متى جينا نقرا البلاي تاعك فكر كان ان على دان دان الديباتيتو فوق ال اشاليه البروتاغونيستا هي تاعها mela, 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 mela. U għatiħor jespeċa. Dikella, l-azla, għamlet l-azla l-ħazina. Imma l-inqas kienet konno xentri li jemma zla il-pieta niftawk il-play minn għalla għet jisfen għet li jħor moħu fi social mobility. U ija l-inqas. Ġiet kella moment ta' realizzazzjoni fej għal zom jinn nist em dilema għal inqas, għal d dilema ma' t Insomma, ta' jina minn marna spoilers John għax kont vera veċin. Kompetenti ta' jien fuq xogħol jaqal. Ma għandna fiġin ħafna. Kont diġa da. Le, mhux vera. Tinkering on the edge. Le, le, ara, ħa ngħidlek. Ma naqbilx miegħek, ħa ngħidlek għala, ma naqbilx miegħek. U moment rari. podcast tiegħi x'min. Le, le, ħa ngħidlek. Moment rari fejn qed nisbilanġa n innifsi fuq il-tlej, għaxat najd l-ek jena nħu pjaċir nisma l-interpretazzjoni differenti. Pero għalija, jekk il-plejmi fuq xej, naħsepija fuq il-fat illi, ċoħe, għattpoġġi dil-mistoqsija, jekk int minn int u inti xinti u wiexini l-dilemma, imma dilemma kullħat ħajkollu għat some point fajtu. Issa, naħseb il-mistoqsija hija l impatt u il-profondità ta' tad dilemma u naħseb mill-affarijiet li qed jiġri fil-play huwa li dak li għalija jista' jkun terremot f'ħajti għalik jaċċata. Imma ma tneħix mill-fatt u mill-valur tal-importanza tal, tal taħħalija u iktar importanti minnek tal-importanzi taħħa in the grander scheme of things għalina pala kollettiv, pala soċieta. Għax il-plej fuq ekkija, il-plej fuq il-fat li jinti dawk la iż izzar, insignifikanti li aħna dajmu u u diġ differenza ta' u jina mux numru u Jek tara b-mot izolat eħe, miexej. Imma dramet si il mistoqsija, ma daw la Mm insignificant zaħr, wieħed maliħor liħor, ma liħor, ma liħor, eventualment, għet eh, jippermettu, għet juħol kultura fejn la fejt il-gbaru korru għan bat iżiru. Mm -mm. Allura nħon li li, le, kullħat jieġi dak il-moment fajtu fejn tiġik dilemma, zaħira, kbira, irrelevanti, li ħajkollok -ok tazel bejn ux konvenjenti jew inkonvenjenti li taffaċa

U kamessa? U xid-definisġi? U jambat eġajt mort u l-amurt nejek. Ma xid-definisġi d-ċendijal. Li ma, bazikament li ma nekkawzax sofferenza n-uqt li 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 u l-ħatiħor. Sawa, ma li għati tibdabbi k naħseb. U l-ħatiħor, special li jħobbog u Imma, u dik id-dilema k-ni t-tigi u d-dim, jħafna, u konnajt li l-lumħan għod nies spiex, u l-lumu s-sena għamela dela l-lumu s-sena xoq, l-lumu s-sena għamela. Umbat, u l-binari kun u għovji u d-dim, s-tali punt li speċa kważi t-istat t-bda t-immaġina z-zewċ toro fejn se waslu. U għazmin t kon nazel it-triq tal-ħela, l-dakli konvenjenti Imma l-fat li kont. Konxu li għal-għastezza, mażla kien waslet għal biex fl-axħar għamil ta' zla' lija iktar aqlija. U meta kon niprofa din id-dilema nitkellem maċertu nis, kien għem minn kien għisbisċta' i għaj u għedlija, u għad-donna xħan għamlu. U bħad kien għem minn li ta' din id-dilema inesistenti, affizzjoni u għed għamlu lajni, u għarraġġġun. inti għetmur pas għax inti fuq ta' mediċ jew le? Ta' li xoħle? Ta' għans li d-dilemma t-ġi Għandekx il Għandek xil kurraċ ta' id il-deċizjoni, t-ħu d-deċizjoni inkonvenienti. Imma jiena nemmen li konxjament, jow le, ġifiri jiena nħossi li memx għalfejn b'nidem ikollu light bulb moment fejn jgħid li kara palissa fork in the road, nistana zellem, jgħu nistana zellaw. Ma' nasibx li neċessarjament titkun konxju minna, jek menti xkonxu minna ma jifessirx li mux ħat maħħa. li speċ ta' fiss subkonxu ta' kolħat edha? Iva, għax jena, jena, eżempju stupidu, jek inti tkun barra u tġi f-situazzjoni fejn ħatarmi barra fit-triq. u ta' fil-li jisma problem. Għammi, ta' kolħat jiqaf, kolħat għandu l-kapacita' jek kirit li fil-li jinti għattamela dik il-ħagġa mux supposta mela. Issa, jkux ħatamela b-mod konvenjenti jew le, għax l-landa ta' żibel edha l-botti, għax ma' ux wahda, għax ma' t-ixtuħod dar jekka qazbisħa ta' xsiba. Issa għaw min forsi jgħamillek t-let sekundi u jgħallu k'u jgħallu, f'aket meħx, armi. Għaw min tant, tant jgħan granata f'ieħ dan il-sens ta' nuqasta responsabilta' ċivili, l-għazbisħa ta' xsiba u jitfaxħa b'mott automatiku, u bata' għamini jgħallu kulla Imma, f'dawk il-tlet il-kapacità li jinti taf li jemġi xoqazliet, memx għafajti għafu t tarbil u tamel momenti twal għal taħsefu, għamil ħagġa, imma jina ma nemminx il-li min il-li meta jiġu daw il-momenti, s-sajna użajt eżempju stupidu da fil-play, ma wix eżempju stupidu. U pittost u pittost avveniment zaħir. Għalik, ma. L-riperkussjoniet gbar. Anke fuqa, anke fuqa. Li u interessanti li għazilt il mument u dik il-situazzjoni li. Ma sa ta' ġifir, ġifir, Daw ġifir, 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 darba tkun fuq u و... kunem هم... expectation minn għandek li għandek ta' xaħġa li ħatam millek ħajtek ħafna ħjar, imma inti ta' fil-li jek ħat iħudu k-deċizjoni u mux loħra li jgħaktar tar u uħu probi ħat għalana għatrabil, per-exempju mal-taħna għanzil kultura l ek-teċej, mux ħjar, ta' tħolx fija ma u ħafna farijiet minn daw li huma su subliminali ħafna li huma parti mit-testu tagħna bħala poplu, bħala nies, bħala umani wkoll, imma ma jfissirx li aħna ma nafux illi يوم يوم لي ما نفوش اللي ما نافوش ما كنت ستكون تكون تافلي يا شاجا هزينه متى متى الجينيتوري تاعك كله كي اسمه يختار يا شاجا فوش انت على خالك انت جات نعمل لك عالمك على خالك انت جات اي تك جيش اوبشنز ما اشكينا لي لك اثنين لك على خالك باي ديفولت اثنين لك تتكلمش مالا لازم تتكلم اوبشن اخرى ازات ازات اسا انت تاتشت اب موتامي ديك دي هي حاجه اللي تجي

il-protagonista għak. At any point you can say stop. Li għallinqas dak li ħati ħori repressa għax huwa inkonvenienti u xaġa li ħajġalek ta' mel il-jilim għajem u t-ġilet ma' dak u d-dizgwita fil- speċta għallinqas kella l-gazz

U għanki jemmek, u għal-iktar applikabli, u għal-iktar fejn aħna probabli nissiltu miaw fil-ħajja taħna, jemma jena naħseb il-punt li tamen il plej ija, illi jinti anka d-deċizjonijiet li ju mafda klambitu taħajtek, u kol jistaj kollom impatt fuq il-ħajja kollettiva taħna, għax jinti ċerta kultura tal-motta kif aħna nittrattaw il-ġuġin bħala umani, għandhom rizultatum bat fl-sfera politika, fl-sfera soċjali, Ma għal fejn inti tiġi f-situazzjoni fejn em xaħġa black on white illi li l-ek legali, b politiku, b-mot soċjali. Mux minn emmek biss, saħna, nasqu. Għafna drabi tiġi minn affarijiet u li huma għafna iktar komplikati u għafna iktar nuanced illi inti il-fat illi kif konna qed ngħidu, I mean naħa oħra ta' din id-dinja maġra li qed per pereżempju li qed neħinna ħafna l fakulta ta' pawża ta' riflessjoni. Jiena, nħossa ħafna li d-dinja hija maġuna b'ċert mod illum il-ġurnata li apposta qed nżommu kollox għaddej maġġa għax meta inti għaddej b'mod bla nifs, m'għandekx ċansi taħseb u nqas taħseb, inqas għandek iċ-ċans tirreġixxi.

t-rallenta l-ħsib, maħu għiex peres bita dillemi eżistenziali, riflessjoni dwar jek n-nifsek li forsi li l maħġbuk, forsi riflessjoni fuq fu iż-wiċ mal-mara li l-u li falla xar s-nina maħjar maħt kalmux fuq, laqna ġibu l-għagħar, natunna għabot najbiljard, u tant hemm payoff għal fatt li inti ma tirrifletti. Once again, dik hija konvenjenza. Fuq hekk qed nifhem. Ma nafx li qed ngħid li mhux bil-fors biex ta' min qed imexxina biex ta' qed jilabna b'dan il-mod. Le aħna anke b'konvenjenza magħna stess biex ta' workoholics nies Imma imma terġa' ġibik li għax. Fuq li jekk tħares lejja b'mod iżolat, Del Le, il ħaġa li għadek kif semmejt inti. Le, mandiċ taqsam l-istruttura la tal l-kbira. Imma in the chain of events, in the, in the, il-links of this chain u taqqadon kolla, Iva, tagħmel differenza. Għax inti għattahluq kultura ta' denial, għattahluq kultura. U inti kollox u għambat, meta kollox jitaġen fil puzzle il-kbira, għattajab li kollok ta li, li kollok soċieta illi l lower istint ija li ta' s-rata fil-ramen? Le, le, muxet najrek li li ija xaġa negab li jina fċertu xorta ta' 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 poter mux vantaċ ta' għalihom li aħna maħni x-riflessivi għal kbira ta' għana. Pero un bat kol il-parti tal-individu li riflessivi ta' għal-ħafna nisi għaxa ħagħa piuttost tal-wax. U diċa ħagħa li jett n-nota dal-axħar, biex implementa ħafna siħat fil-ġimma, fil-djarri tijaj, għal-riflessjoni. Tiktab. Per-tuħadu għandi jisusatej għaw riflessjoni, not għana l deċizjonijiet li għamant il-birax, not n-prova niftakar il-ħol. Terġa taq rom, daw? Ija, fl-ħar tal l-ġimma għam Eh, medjatament, ġiviri. Fl-ħar ta' l-ġimma għam

ta' drim, ma' xħal fil-verita, ġiri um, li kellem holm li vera jenni ma' ta' studijiet, li kellem li vera kien speċ ta' wis e komplikatu għassur li ma' nasib fil wassan li imma l-għan u għalli naqbat, naqbat biex ta' kolla natwila ta' Holm, najdu per eżempju fuq sena, impoġi maċi xi professur Jungianek li fem l-arketipi. Nisajt għal professur. Eżat, eżat, niftħu xli ta' kil-komen u bat naraw jek nipqax minna li għal jesim nġon, jule. That's the goal here. U għinti tikteb u koll, eżen parti minn xoħlok jinvolvi l-kitba u koll. Ija. U xorta, u ma t għax, jien per eżempju, dikka, mandiċi l-patentja, għara ġurnata nikteb, mandiċi l-patentja nikteb. U ma jinn istriħi għafna, strafi, firri, indunajt li iktar ma nikteb u ma nirremeti għaffariet minn moħi, iktar nħosni rilassat, jem proċess meditativ għafna, fil għafna, għafna, Se u għamut li u daqs għalla flokun għatun għalla se terapista li xortan għalla sa bajdu għaj għantu għabu għallis. U minna għan salila, għan xie d-best. Ektar minn eks, t-tejni t-fakkarni, ta' tarrafni moħi kif jahdem, biex nibda nara patterns, biex ta' u vera tibuli għanka relazzjoniet ma' mara relazzjoniet ma' nisla naħdem, maħħum relazzjoni mi jessess. Biex ta' Iktar ma ma ta rifletti special there's extra and pay off you know you know ma drammi actually that's what special projection le ma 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 mention intentional projection o o niktab fu ħafna ni su situazioni li le verità ma al hayati e mandom che però u ti di ma ma ti mill l'ismello wala giri di ti Meta nerġa naqra xi u rrelevanti jekk kunx uh, xogħol għaż-żgħażagħ, um, kien xi kommissjonat, kien xogħol tiegħi. Dejjem kull dram nara time capsule ta' fej kien moħħi, l-istat ta' in the moment meta ktibtu. Anke jekk ma jkollux xaqsam xejn, ta' ġifieri, yani jien naf pereżempju um, pereżempju għandi play pereżempju tal-żgħażagħ. -ta li din terġa jabbazata fuq tip klassiku malti, ta' tamme ta' jizan għajlu, ġifiri terġa u il-qafas tal-istoria. Kien tem, ija modernizzajta ġifiri. Kien għal-zaza, il-karatri u ma' 20 sena zan minni. Pero, meta nħares l-ura, nindumna illi naħseb dakki l ewwel dram ta' rabja. Fejbdi t r rabja li mbatt eventualment splodit f-Republika. Imma ġifiri jena ma podġeġ bil-eda konxjament nejt dan il-dram u għad-dram fejħan n-nfesx il-rabja kolla li għandi. In hindsight, rajta. U ġifiri minn jara dram ma jieċ l-għallu s il-rabja ta. Ma tibdix minn mistoq, minn fej tibdali kistrajt il-bajt. Bad... il-. il... għal Il-bottuna li tafas. il buttuna tkun, il-ditteran. Minn fej, minn fej. U safra ta' t Iva. Yes, kif tiħdu? Um, Kajli taf? Kajli taf? Kajli taf? Man takxie espresso? Kajli Al ah. espresso? Kajli espresso? Alex. Paola. Mala, aha. Espresso macchiato jek għandek, please. <laughs> <Fiş>. <laughs> challenging ma Sal, brekwa, fuq għali. Bina, ċalli. Għalli, għalli,

Jina nemmen u koll, li tipo iktar kem jizvolġ l bnidem Per eżempju, palissa u naħseb ħafna misċol li għetni ta' soċjali, politiku, ecc. Wan għax naħseb għetnejxu f'dan il-moment. U tu għax naħseb jiena kont l-esta li nibda niktab fuqom. Jina naħseb forsi għaxar s kont nibda niktab fuqom l-affarijiet xkien bezzak li forsi ma nafx ma konx matura bezzeti Forse forsi ma konx matura forsi ma konnadna il-respons ta' soċieta xkini Jista' jkun u kol jkun. plassi li jisu da' kizmin mux trend għax ma tonċinxu għadda nemxie ma trend jina jma jisu da' kizmin il-teatru li kien li kont interessata fiħ kien il-level li ktar intimu tal-uman speċi ta' ma ħana għasab kien jem moment konxu fej speċi ta' t għal-kem naf li dil-ħagħat niggħez, ma nistax ma nijidix. Mżon li t Fej taħseb li għet-tevolvi, taħseb li t-mur l-ura għall Naħseb, ma għasnaf, Jena dak li dejjem speċi ta' nibqan durmi għaw dejjem u l għax Għaxina b'nidma taħafna kriżi ezistenzjali.

jina qabbel kont ħafna iktar kontrol fri kritu nkun naf ritni Issa u t netna ħafna kemm minn li b'naħdem għal-razi ġiviri, freelancer kompletament. Modni xin ħabbel ħafna moħi, speċi ta' xinu naf t-sicċur li ġajin xan għamil, bot naraw. U moċi ta' għatta xarri dwar għal-ħagġa dik l-importanti. U nemmen li jekk jekk din id-dinja tal-kidba tal-teatru, eccetera, għal-mitni dejjemija illi ma nafx fej, fej għan nisbitċa. Anki bħalissa, lissa, għamil ċertu proġetti li illi... bħal daż minn sena, għaskont nħal-omom. No għaskont nħal-omom, no għax ma out of my comfort zone u ma stil medium kompletament differenti Di bħalissa għatna għamil film. <laughs> Kekux sena u nafsi l-ġad għalli għatna għamil film. Aha. Imma tajem I'm open to it, eh? Jashtan. dak li ta' melle film mm, so storytelling. U... Iva, vera. Ma isni kont għaddejt minn fazzina, fejn tant kont isni odost fit-teatru. li isni kont għaddejt yeah, uh, u d fit id U kont naħseb li kont ngħid forsi dħul id-dħul għal fuq l-iscreen.

Ma kell l-omx il mikrofon biex ħiduħa, publikament, storikament. Għizgħu ma kell l-omx. Flab t-azmin? Sa' reċentament. Sa' reċentament. Ma' proporzjonu għatant zbilanġatli. As-sitt d-kumpara, naħseb. Ma' ispeċta dan il-komment li għadik għaddejtint, ma' jadgħad għalam ma' artistini, sa' kważi koll għadu il-li, ispeċta le ma' interesan iġdaħsak mill-għat. Istra? Mistra? Uħti, u għanka metaħriġna barra nkelmu diretturi u plejra Ma nafx kux l-esperienza tijak u kol. Iktar l-esperienza nfisa t-interessom, l-interazzjoni bej l-bnedmin t-interessom ħafna. Ġviri taħseb, ġviri taħseb, ġviri taħseb, ġviri taħseb, ġviri Naħseb ta' naħseb nara individualistika ħafna, nara hija frott ħafna ta' ta' tkun. Naħseb hija frotta nsigurità ta'. Ġifier jekk inti bniedem insigur ma nafx tagħmel differenza jekk intix marra jew raġel. Naħseb hija waħda mill raġunijiet għalfejn. Jien pereżempju hekk nara nqata' dwejja illi speċi ta' ħalli tagħmel xi ħaġa mbagħad parti mill-konsegwenza ta' dak li għamilt tibqa' tiġi preġata tibqa' whatever. Imma astra li tara xi biex tibqa' msemmija It's very sad, Nara, you know. Like, a very quasi. I I think it just is. Especially l laqwa li dik il-haġa li jieti produċi dal b'nidem jittini bizzajet buzz jo utilita. Partikularment, per esempio, il-Griegi, speċa għin nu li bħal vikingi li smut fu il-kamp tal-battalja eroj biex jibqaw jitkelmu. Ovvijament, dik jgħal narrativa vera utli għal pieta nis li bħaw right? بلو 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 اسمع اتدمور انا ادن ستة انت وحدك انت بصحتك خفنا اقتل كميستيكو منهم وهايب اسمك يدوي الزمنية اشتاق ام بي اوف المين اتبالا عليك ايوة ما نحسب لكون اتنيدو لو لتراجسترا وترازونا في في البني ده انترسانتي نحسب توربوت خفنا ما مالي ادنى كيف لي dil-futilità tal-eżistenza li jinti tantem tantem hint fl-univers fil-dinja li isma jis il-kas, għamin specialment jekk tkun għamin il-reġjonijiet u kollu ma' odda tajba ħafna biex dil-bicċa xoll ninjarawa, imma jekk trit għallin għastik konsidra l-ħsib. Hemm ħafna indikazzjonijiet li jisma jista' jagħti l jistajale, jista' ma nafux, ħadd ma ġilura biex għalinna, imma jista' jagħti il każ li jisma' dan kollu huwa għal xejn li inti kont trab u trabħa terġa' Allura dawn in-narrattivi huma suding huma huma jaljenaw imma fl-istess ħin itaffu mill-biża ta' ta' tal-fat li jisma' dun Laqgħa ma tistarraf xejn għall-inqas anki jekk vera

<applause> تاع لوسيا شسان دي فاغنر إييه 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 فاغنر اللي دايع لي هاي حللجات و اللي هافنانز بحي كومبليت كالمودوارو وفي في لساتين عندي في الموسيقى كلها تاع فاغنر بس ما كان ديفرنسا ما كان ديفرنسا عشان تي ال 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 posterity الصارفات في شهادة تانجيبلي اللي اتمس و تاتي تعطي فورما للهافنانزيستانسي أخرى أما كايوة أما أيوة أما أيوة Ija ħaġa nobli, ma l-ekket najd, li jinti il-punt tal- li għandek t fuq u uwa, li jek inti Wagner, għet toħloqx l mużika li t-istat U li għanda dak l effett fuq ħatiħor, u tantu għabsaħtu dak l effett li jinti mit ma l-effet tijak baqa warajk. Femt, ekkiwa. Emma li jinti t-un fil-ħodu t-tejtina għan mużika, għax ma tammu li jisma jibqa jissemma, Jien personalment ma narax punt ta' tluq. Partikolarment tajjeb. Tajjeb, jew eċitanti. Le, u probabli, probabli, għal-kem ma nafxie zaċ xinu punt ta' tluq tajjeb, għat ma għat li speċta li l-outcome ta' dak il-punt ta' na' jiena xorta jistajkolli li prodot li nistangaw, speċta tipo Wagner għamel xaħġa għax idiota u bella dil-ideja, uġħol ma li jessa b'konsegwenza tal-idjotzi jati jau ette għaud il-vagnir biex ta' mandiġ da' sekk interesta xim motivax biex jamil il-bitċaċol t il nil-bitċaċol aħ, zett, aħ, aħ ja, na' kompless, kompless dan xandu l-rejju, ma malawik, malawik xandu jim motivax l arti tum, tum, tum so just

Jena nara bħala esperienza, xinti t-tinsix li jena nikteb, għaxnaf li minna għu t-tġemma toħra għan it-tolġu rħersu rum U jena dik t-motivani, l-esperienza ta' komunita li jena għatta xarajt li ta' ma' nis li nir-rispetta ħafna u maħbib tijaj, jena naħdem maħom daw laħar 20 sena, kem ħan it-u, kem għan jibku, probabli, u għabtu razna għarġin. Jena il-kidba ta' teatru dik hija waħda mill-ikbar motivazzjonijiet li jisma' kif nispiċċa il parti solitarja ħan nidħol f'parti vera sabiħa fejn ħanħolqu dil-babil fejn ħankunu aħna isna jisna gżira għalina għal ftit xhur, ħanħolqu dix xi ħaġa flimkien mhix tiegħi biss, din għalija importanti ħafna. jina l moment li nitteb l full stop m'għadux tiegħi. M'għadux tiegħi, l-atturi li ħajħolqu tal-karattru huma owners sidin ta' din i xol daqsi. Kem għandhom jett ma' dak l-ownership? Fil-kastija għandhomna, era muxħazin, ovvijament għam ħafna' dialogu, imma jena l-għolħħaġa, ħaġa għu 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 tal fil- għu li għu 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 importanti fil

li ja meta inti taqsam ma l-udjenza u mbagħad terġa' tiftaħ univers ieħor. U mbagħad skont id-dram. U mbagħad ikun hemm univers ieħor li il li r-rappreżentazzjonijiet jispiċċaw, speċjalment jekk ix-xogħol jiġi ppubblikat. terġa' perempju jiena Repubblika llum il-ġurnata in fi li l-istudenti tal-università li qed jistudjawha u qed jiktbu t-teżi u sejrin. U dak huwa dik sfera oħra li Jena, b'kolla nħu bħieċir bħiħom, ġifiri. Imma, imma jena etnikteb nikteb, li jina nimmira biex nati, jena l bħdejt nikteb, jina nikteb, għax meta jena għamilti l il-kumpanija tijaj, jina t-tahriċ tijaj, kien bħala Imma jina marriċ nuqat id-dar, nistenna telefon xaħat biex tini nebda, u speċi ta' kont naif, ħafna ta' ta' Imma sama minn il-kumpanija, u l-ewwel top kbir li sibna kien li konna kollha nisa u ma kienx hawn skript imġidda mx nagħmlu għax kollha li kienu l u jiena naiv tieni darba, tu s-sangbu jiena. But it was functional. Ġiri oriġinarjament l-intenzjoni kienet ta' funzjoni. Jiena rrid għandi. Għarriġu namlu play, nkun fuq il-palk ma' sabi, M'għandix skript maħaniktak wieħed. X'kien jim motivak biex tkun fuq il ma <córdia> sħabek? X'xi motivak oh biex istiir atrijiċi <away> fil karatru tiegħek li biex tkun part HP part min jew waħdek li tidħol f'karattru li mhuwiex li L'humiexa. Hemm ħafna affarijiet tagħna sab is-sens ta' komunità li tinħoloq. Dik hija dejjem l-isbaħarġa li jien vera pitma jin' bitma fuq fis sens nafxirrit u demanding għax l-oġġet għandu bżon, imma pitma ma tanċin pero xaġa li jena pitma ħafna ħafna fuqa hija ma minn naħdem. Għax jena għalija 80% ta' xoħlu huwa id-dinamika ta' nisla li għatta ħdem maħħom. Allura jena nażel in nisla li għana, fissens, ovvijament, u kunem il-requirement ta' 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 li għandu 30 sena, ta' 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 Imma il-talent wahdu jina ma jimpressjonanix, jekk inti mintix kapaċi taħdem f-grup u mintix kapaċi t-tħol dik id dinamika ma naħdem, marriċ Ma rriċ naħden. Għax xoħli bati, li bati kullħat u jibati xoħl. Li ġiblek li l palk li lek pala triċi u għas-sens ta' komunita? Għax naħseb jipreċedi? Le, naħseb dikija xaħġa, nibat skoprejt. Għax ovvijament jina ma ta' kon jien ma nafx, naħseb jew is-sens tal-maġija, jiena ġejja minn background fejn l-arti ma tantx tiffiċerja fis-sens. Tipo minix ġejja minn familja fejn diġà kien hemm fil-familja tiegħi li kienu involuti f'din id-dinja. Assolutament xej imma ġifieri dinjiet kompletament differenti. Ġejja minn klasi soċjali fejn meta kontet il l- differenti. Imma jiena fl-80s fil-bidu tal-90s. La jiena u la asħabi ħadd ma kien imur it-teatru, ma kienx iċċa ħaġa Lo ma kienx teatru ħatfal. Għamda minn hemm. imma li tmur it-teatru kienet għada pjuttost xi ħaġa li jekk ħatamilha ħadha darba fil u min jagħmilha spiss. Ġej minn min parti tas soċjetà li jiena ma kontx parti Li ma kontx napparti minnha, jiena ġifieri ħajti qattajt għandha barra fit-triq għax dak iż-żmien konna għadna nagħmluha nitmin Birzabuja. Bir Birzabuja. Birzabuja. U um, man onestament ma nafx nishtiq ħafna time machine, per eżempju, biex immur nara. Biex immur nara, kif jena ta' 5-6-7 snin, minar għatma tħalt ġobbinja ta' teatru, minnar għatma rajtu fuq television, internet ma kienx jazisti, Decidade, jena n -zum, n -zum ma nafx kif jiena d deċi per eżempju, f'ti tilu kontet n'għallab, jiena n'zommu kollox li skript, n'zommu ta' ma ta' kon studenta. U f'ti tilu sibt program li konna namlu na bil-krejon zaħna, ta' meta kelli x sitt snin, seba snin, u minna dan i xow għatfal ta' triq, l-parapet tommi kien il-palk. U tfal mal-grada. U jiena id-dar id tommi u missiri, hdejna għanna. Għadajna għanna emmerja kbira blokko kbar tal-30 tal-gvern, ġiviri da, kull blokka jem 16 il-familja fijom, tfa li ġiviri għahna bil-zabuġa ma zaħira jena, fil-sajf, fil-ħodu u flaxija fil-triq. U konna nkunu ġiviri faċilment 50-60 tfan minn jela pil-futbol minn jela pil U jena ta' xie 6 snin, ma nafx kif, id-deċidejt li ħana għamil dan il-show li ktibt, insomma, konvinċajt ġara tijaj, Marija, miskina dejjem kienet Marija u hija, hija tan nofs daw kienu l-skjavi tijaj. Stagehands? Le, le, protagonisti u koll, kienu ġiviri. U daw, tipo, jina kont niktab u nejdilom xiamlu u ma jamluwa, insomma, u penġejna dan il-program, stidinna t-falta triq, ommi maħdit nix s U n-somma, jina deja U għadni niftakara, vera niftakara, għadni niftakara din l-immaġni li aħna b'din l fej du l-kelma, n ma mat-faltal tat-trija. U niftakar ħija z-zajr li jemt seba snin u xaħġa bejnietna, kien ta' t-twelit, ġil ta' xiexar. U niftakar, mmi kienet edha timxie mal-kurritur, għedha ta' barra t-traqdu il-ħija. U aħna għanna t-tiq li għaktar għaktar għal-parapet. U aħna dil kelma maġrit, aħna konna super mux preparati, niftakar sib dil-purti jiran li l bisni għal l wahda li kienet fil-show, kostum insomma, ma konniex il għati u bdejna nivvinta għon di għax tipo dil-play kienet ta' salsa ċertu punt. U f'daqqa għahda mal-grada tommi tipo xie 25 tiflu tifla, u għadni niftakar l-ommi għaddeja l baby u f'daqqa għahda. Nara miexie minn mal ħġiġa u frizzata tipo bejt t toqtolni bej bej ek vera ċara insomma oftit s l-program bejt bej ma nafx naħseb ma fl istaxin tipo din meġnuna u di dik, u mhux dik u mhux dik tas snin Niftakar il-konverzazzjoni mal l-ġara ma Marija sejrin tgħid l matuna 5 cents kull wieħed tal-letja. Spera iva. Għemmek jena d Insomma, ġviri, di dikija liktar, liktar memoria bikrija li għandi ta' teatru li kon u minn fejdi li ideja ġiet, ideja u anka kif jena d-deċidejt li dikija l-struttura, għamin, għal ta' sitt snin. Ja, pjuttos sofistikata. Ja, pjuttos sofistikata, emma ma il referenza minn fejġib, ta' Jena minn ftit li osservajt it-tfaltijaj, jikbru id-drama it erda jom, as, Kola, as play, dramatists. Play, play, the, play, the play parts biex li... li... right, ta' li tifla trittaj li orajt inti l-mostru. Le, ma tistax ta' abbadni, il-mostru mux jek jitkellem. Biex ta' dan na' kamin obressat me tifla madonna. imman mbaħt li inti madik emis, inti un sirt producer. Ez gur, ez man, producer, direttur, kostumista, kollo xamilna. Imma Il-parti tal-attrici, jena, jena, għal-kem ħatma jemmenni, imma vera, jena b'nidma rezervata u mistija ħafna. Forsi għal-ek attrici? Iva, ċerta, ċerta. Kem b'sibtek istra, krem xie moment v-terapeutiku. I, madonna, ġonna, ċerta. No, no, ċerta, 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 speċi tatni outlet fejn. In spite of, għaxina niftakarni, per eżempju, meta kontum bat jisni nikberna dejt u bdejt nħadda vera bis serjeta jinkont kun kunħam Nġina lija, kienet tan-mistħija li jjena rrit bil-biqqa għaw, un reċta u d-dimxħat. Imma il-bżon li namilla kienet iqbar minn mistħija Għallura kont jisni n t narom, n-nis, għax il- ħajja. t-rexta li muxat t-rexta. Kontat t-rexta li muxat t-rexta. Imma kompletament n-njura l-udjenza. Per-reżempju, jina vera minnix, għem n għamħafna tipi ta' performers, għem min l-enerġija joħoda mill-udjenza. Jisuk kważi t-sangi sugħek li jinti rrit n-konnetti għamijak, n-konem. Le, jina jisomma jesommux edinem. Jisommux edinem meka, xina x-għadna l-fatt li jina etnejx dawni situazzjoni. Għax inti jismani, meta l-affarijiet li ta' għamil, meta tkun għattur, jew taħdem f'din id-dinja, mux neċessarjament fil-parti ta' għattur, teħx situazzjonijiet li anki vera ftit nis ħajkollom l-opportunita li jiex li tipo ma nax kull darba mitt fuq il pajk Emozjonijiet li jiena probabli. Ma naħseb dik il-krizi eżistenzjali jiena? Le, ma jgħal ek ta' u koll t mis sistema għafna u għal. jen. Mm -hmm. Imma anki l-fat li l-kostumi, per eżempju, li jinti jisek tħossok ħossok xaħġoħra għal-ammonta li t-tider differenti, li jinti għed t-esperimenta bil-motta kif t-tider, imma għandek playground fej t-istatammellan, bat fil-ħarta l-ġurnata n-istanna u morin kompli bħajti normali. Allora jena fil-ħajja personali t-iejum Għalek, per esempio, jina minn vera xaba drama u l-attenzjoni li daħin kollu fuqa vera u li għattak ta' nervi. Imma probablement, jena manħoz dak il-bżon, għax I am sated. Femt, għax inti il- Tandek nek kontest fej id il-drama għat eġa. Anki per esempio jinġi li kont f-situazzjoni għandek sitt mitruħi ħares lejk. Kem kawni si stawiduwa? per eżempju. Femt, allora mbagħad fil-ħajja tiegħi marx minn ħares lejja. Eżin tipu marx inkun ċentru tal-attenzjoni għax dak il-bżonn moqdi minn xi mkien ieħor speċta. Hemm minn idur id-dinja li fiex ta' tibgħod nismgħu ħafna leda u l-istejer ta' dawn ir-rockstars narċisisti li mhux. Imma lek qed ngħidlek skont tal-fej titħol għalija għax mbagħad jiena naħseb li l-arti hija tentazzjoni kbira għal min irid self-validation. È una tentazione enorme, quella di è l'amore totale, l'adorazione. jiena t makes me very uncomfortable, fil sens per eżempju, jina kelli nitaħallem naċċetta kompliment, per eżempju, għax tipu, no, ok, tink. U vera, un at one point, għat tismat, probabli għat vera pastaza li li, probabli, u l-bitċaħija li, no, pjaċir ħafna, imma l fatti li speċita, ta' dik il-spotlight, ironikament. ok, ok, let's get on with it, speċita, ta' un bat jisni bizmienu bletat it-realizza li le, għajmin, t-tallem, t ta' t-taċċettat, ta' s Ema naħseb minna mek, anka l-fat, l bħala kittiba, mort pa' soltri, bħala kittiba, nista' nivvinta kwallun kwa situazzjoni li rritu n-esplora' minn armat kun vera. U fdik l-esplorazzjoni. Kem ta' atrici u kem ta' kittiba? Ġi kellek per plotline, jow karatru li inti u t-interpreta' jow inti u t b'dak il-mod vivaċi li da kelmek, speċa li għalmek xaħġa jow li għamlek il-ħsara. Jow, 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 Ara, l-iktar li nitgħallem normalment ikunu mill-iktar karatri li nagħmel li forsi fil-ħajja ta' kuljum huwa vera faċli tiġġudikhom. Għax inti, meta inti għed t-interpreta, għed t-tikteb daw t-tib karatri, ma t-istax t-ġutika, t-tisma. U għafna drabi għed t-tibda t-tisma, għed t-tibda t-ħaffer u għed t-tibda t Li l affarijiet li jdej għafna drabi f'dawn t-tib ta' nis. Ġejjin minn affarijiet li juma supervalidi. Forsi, Forse mux neċessarjament affarijiet li għandhom jieġru, ma t-tibda t ħafna. Għafna. Eżempju ta' karatru għek, per xtallimt Per-reżempju, palissa, per esempio, castello. għax għadniż għammi l-għadan għax palissa għedha vera ġofija. Għaj minn di, taqtali tal-nifsi, di karatru li għedna il vera ta' tal-nifsi, imma meta jimdejniet, imma jina diħi għalfejn għedna għammi. Tis-sad diskrifi karatru? Mela, jina diħi għedna l-karatru, insomma, Di l-istoria, bazzikament, d-dur maħħa fil fil-ktip u fil-play u sa fil-film. Um, u di, insomma, il-parti narrativa di għetti prova tara ġara l loħta għaxu, insomma, jkunem naqta traġedja, imma e oltre minnek din hija nidma super rigida, hija um, bnidma konservativa ħafna, hija bnidma li emċerta emotivita li tħossi ma miex kapaċituri, u ta' nifsi ħafna, imma bat meta għanti tibda t-isak t tibda t-rejrid l ewwel ħaġa l-affarijiet li liktar n-nikżuk, għax tibda t fik n-nifsek. Femt, illi per eżempju jena, meta, per nervilla ħafna mi għen meta naqbat li li nifsi da fuq xaħġa. Għax ma n-iċtiex n-iċħajtijek, imma kultant u kujna ċerti affarijiet, kif konna n l-bira, li jena l-kelma suppost t-għabadni għal ta' nervi kbar. Imma, minkejja kajja li jena n li namel dak li huwa onest u mhux dak li huwa suppost, xorta ikun hemm momenti fil-ħajja fejn naqbad li l nifsi nirreaġixxi għal sitwazzjoni jew xie għal xi ša li jgħid li xi whatever. U nirrealizza li jisma' ir-reazzjoni tiegħi ġejja minn min tipsa ta' suppost li fil jinfilza mm -hmm. bil-mod. U, u nirrabi kontra nien nifsa, xnibdaħos nistrammel għat għal-merħla jenu kol. Issa ovvjament jien għandi l-kuxjenza, għandi l-awareness li naraq, ma' mandux. Imma xorta l-fat li naqbat li l-nifsi fija. Femt? Allura mbaħt, n-insip li l-nifsi illi bħala konsekwenza, dawn it tip ta' nis bħala, bħal di li n interpreta li fil-ħajja ta kull-jum vera faċ li tal fuli l pacenzja nadirom aktar. Femt, ġviri mux neċessarjament għetta mell-li li aħjar bħala persona, imma ħafna drabi tamilni ħafna ħjar meta nirrelata ma' kon ukoll. viri fil-ġejn ħad ħjar aħjar fl-interazzjonijiet ma' t tip ta' nies għax ħaddifemna qrib. ħadfakkarni ta' għax fil-verità mu xaffari, affarijiet, fissens ma kienx rocket science għalfejn di għat dan il-mod. Imma kultant jiġu dawn il-u t dan u għakaratru li jenni jissa nejx mijaw u xisanna u xaħġa. Għax daħk l-play, un bat l-somma fazi ta' l play kienet jenqalib għal-film u s-sa għatna film Iġifiri semmejt li l-u għax jenni sena nejx li mux normali, bħala tur inti teħx ma karatru Forsi, mentri dav naħseb li li twal zmien li qatqattajt ma l-istess karattru. Mbagġi li kunem, mbagġi li kunem ċertu xoll li ta' għamil, illi jistra, u mux neċessarjament għal karatru, ġi li tkun il-play. Li jisa kwara li ta' għaddi l-esperienza, siba diffiċli tu shake it-off. Femti, per esempio, tkun play heavy, jgħu tkun fuq, per esempio, temi li kunu naqra depressanti, jow, jow kif jien ħafna drabi li nħossu jibqa ħafna mija juwa, meta xaħġa li li tġibli mera ma wicċi. naħseb dak huwa l-arti. Li l-arti tamillak mera ma' wiċċek u li inti tisib il-kuraġġ biżejjed biex tħares sew. Tajt bħala udjenza jew bħala person li joħloq l-arti? It-tnejn, it Li inti bħala bniedem li qed toħloq inħossi dmir l primarjament primarjamentu għalli l-udjenza namli l-ommera. As accurate as possible. ovvjament ovvijament, ħata l-udjenza, l-udjenza jirtikolla l kurraċ li dik il mera tħares fija. Għax mux kulħat jamela, ġvirinti, ġiġi l-li morru li jaraw l-ekplay li tkun sfaċċatament fuq xaħġa vera intensa, imma juħorġajdu l-għak, għak, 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 li ma fija xej ħażin ukoll għax imbagħad Mhux kull biċċarti bil for Street totlok u taħtaflek ruhek, hawn min irid imur teatru biex jagħmel sa tejju pjaċir u samal mużika u l-kostumi bat mar id-dar u kompla. Bħalissa mhux qed tibda teatru għax nagħmel jiena, imma ma jfissux li mhux postu. Imma insomma, ikunu dak it-tip. l-istatement tiegħek kien li l-arti dak Għalija xogħla. Jiena kien ħossli. Mhux b'mod assolut għal-għalija. Għalija b'mod assolut iva, imma mhux kulħadd jagħmel. U ma nistax jiena bniedem ngħidu lilha bilfors hekk tagħmel. Imma kif konna qed ngħidu fil-bidu, jekk inti reazzjoni, l-arti hija xi ħaġa reazzjonali, inkella għal fejn ħanqodu nagħmluha, jekk ħadd ma ħajkollu reazzjoni ta' xejn. Issa ovvjament mbagħad dak ir-reazzjonijiet huma klassifikati. Jiena nipreferi li ikunu b'saħħithom daw ir-reazzjonijiet. Aw min jgħidlek leta, jiena nipreferi li tajtek esperjenza pjaċevoli u id tiddar u daqshekk. Li hawn posta li hawn kollha, x'aw posta kollox. Tibqa' artist, ja? Ma nafx. L-lum speċa u bat kontempla tipo il-Backstreet Boys. Bil-speċ bis-somom kollha li jaħdmu l-producers biex kun fuq speċi mal mela bżonn il-bjont, għandna bżonn l-empatiku, għandna bżonn l-alabibu, għandna bżonn jidnaf six-pack.

Eh, ma imma il-bess. Imma meta nismaħħom jgħabduni jgħabduni nostalġija, maħsa, meta xe darba jgħaddu wahda. It transports me momenti specifici ta' meta kelli xe 15, 16, kem kena. Meta kienu. Il-voga. Il-voga, xe 14. Peking. Eh, għallu xe taħseb, speċa jibqarti. U marti. Għax teknikament, fucking kapaxi, eġviri. <laughs> Alla, il-harmoni vera tajbin, tipo jippiċja u vera tajjeb, jamlu l-moviment waqt li għet jippiċja u farmoni għal. Allura, għet t-respondi li għal nifse. Xor tajb, għu għarti minn kajal li speċta ħafna minn dak il-xor u għat tekniku, mux għet t-tat jamlu xie esplorazzjoni fil-psike taħħom. Imma jenerġu marulura għal-keyword li hija reazzjoni. Reazzjoni, reazzjoni. U mux lejk bis, ġifiri daw, kellom effett fuq il-pop culture ta' ta' kizmin, ibda mill mod ta' kif unbat, għamini jena manix esperta ta' mużika, imma daw, fil-sens, fuq level ta' mużika, sa' tħobbu jew ġabu maħħom xoss il-li damna għarik wara. Imman kif fuq livell ta' fuq livell vizuali, b'da wahda da' b'daqqa jaffetwa il-motta xar, il-motta kif jibbiħat jilbes, il-motta. Ġviri, dawk u koll ma' strand star u koll, ġviri, fimċat najt. U ma' strand star ti u xloqna ħafni ktar suppostijiet. Suppost kollok xarik bħal ta' mikkarta, supposti kollok il-mistluta u għek biex tkun faqa, suppost

Le, ma fizikament, xare, għax per eżempju niftakar. Għalek għet najd, l-għek fem ċet najd, reazzjoni għal reazzjoni, u li. Ma kobba, kobba mħabla ħafna li. Ma, ma, eħe, jena naħseb li kultant, it-trigger,

Meta konna sekondarja, jina niftakarni xie form 3, form 4, u fdaqqa wahda kullħat, ċwe, waslu Malta, fil-form 3, form 4, xaħġa jek kienu ta' ma kelli xten, ma konċ il-primarja, zgu. Maħġ, lej jina ifem. Aċina, kelli esperienza kompletament differenti minn tijak, skola enormi ta' tfajli d-bis, tista' t'immagġina Il-rebus li kien fuq il-Backstreet Boys. U aħna konna terġa' mbagħad. kif kif kienet ir-reazzjoni tiegħek? Jiena kont differenti għalihom fis-sens ta' ma kontx għax aħna niftakar kien ikun hemm mbagħad dar rivalitajiet jekk inti mhux mal-Backstreet Boys mba kien list 17. U take that. U take that kienu qabel take that kienu qabilhom. Eżatt kien U inti kont tkun iddefinita ma' min. Imma jien nostra moment ukoll żgħira qisni kont nirrifjuta li nidħol ġol-marmalja. Mela jekk kulħadd ti riddi, mela jienam. Tiġi ma l-ewel sospettużat għal-affariet. Ezzat. Ta' ma li minn xi affariet fil-ħajja? Le, ma nasibxie xina, ma t-konti għukun kurjużat Ġvina konti kont għukunti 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 interessat il-drama għukunti li għukunti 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 ma għukunti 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 tal partit għukunti għukunti Ma' konċ nizola li l-nifsi, ffimt? Ma' li maħsibx li k'għan ċaħadni, Antzi, kienet tċiħna ta' front frant ra' usiħt iso? Ta' xikon għati ġġiġi, ffimt? Jien min dajem e konta, jiena... The bird's eye view tal... Mux naċġa s-ra' imenġi, l-ġiġiġa na' fsa' Jiena l-import, the observable experience hafna dra' bi. jkun jikunaw, l-experience ta' ta' merħliet nejn dilom jena. Jena interesa' unni ħafna l-psikologija ta' għalfejn għet nġiburuħna b'dan il-motu. Maġilitu għost għek t-nġerma l-merħla? Għek għandek daw l-episodji f-mohok fejta' bħaf fakit għarit l-għana. Ma' nasibx ta' Strajna minn dajem ħassajt nivera. Mejliabil, ġurjina, jena ma' kullħat, f-sens, ma' kullħat kapaċi vera li biex jiena b'nidam kompletament naqtaw u ma nikonsidrax. Ġiviri, mux ħan nisnobbija l-ħattu u kapacin għamal konverzazzjoni ma kullħattu u b'mod kurjuż. Ġiviri, jinnnaf, per eżempju, ma ta' kontiżar ta' d dik il-fazi fejn taf kif tibda tħossok intellettuali u sħabek ikun intellettuali u koll ikun hemm dak in ta' ta' ċertu tip ta' nies illi inti tibda tħoss mhux ta' ta' tiegħek. Imma jiena qatt ma qatt ma kienu nies li ma kontx interessata nies xi jgħidu speċi ta' ħalma ma biex magħhom probabbli ma. Imma mbagħad fl-istess on top of dal kollu li qed ngħidlek, xorta dejjem kont nħossni ċerta solitudni loneliness, imma mhux lon jisni edha M, ġonofs n marmalja imma xorta għet nħosni jisni maqtuwa għalija. Ftit drabi fħajti nħassi. Emotivament ma kif kont esperienza ġvri kienet diqa, ju. Mux ma, ifimni, mux. Distakkata. Le, ma naħsibx li naħseb il-sens ta' dakit tip ta' distak ġi ktar tart meta mis-sejt t Mux <much> dak iżmin, dak iżmin jena kont l ħaġa naħseb kont għadni mux matura bizzejed biex naraf. Xkien għet ma jena minn dajem kont differenti. Minn dajem, għadni s-salmu ġurnata nħosni differenti minn maġġor parti tan nis Madwari. Avolja jkolli relazzjonijiet tajbin ħafna maħħom, eġi firri, xina ħafna nis li huma close tijaj ħafna, ħafna. U ħafna il-prezenza il il taħħom fajti speċi, ta' maġġor ta' nħosni differenti minn ħafna Għabem ma komplu, nfakkarkom li dan il-podcast ma kienx ikun possibli l lajnuna tal-Maple, Jobs in Malta, Derek Meats, Wellbees, Kutriko, e Garmin, Yogiti u Browns li, by the way, pita da għand l-appuntament tal-hair movil ta' dari. I am not above looking sexy, I'm sorry. Alright, right, komplejna. u <coughs> free like uh, Yogi ti.

Christmas tea. Christ christmas, e, na, christmas tea. Christmas tea. Jena christmas Ma għana għarax cinnamon, u ja. starani ze. Da mux Da Plas tal-millit barra minn. Konna għabdu basketball ma' Malta, promis. Ma. Fferit tal-millit barra minn tal-millit, għabdu li Ma. Tamrek ċaj u ginger, in ċaj. Għax ginger ginger

Aha, oh, probably. Għax inti. Jow يغل... al... t-sedduċik biex t-distakka. L-OCD, by default, t-izolak ħafna. Mm. Dak xola. T-izolak, l-OCD jgħidu la d-doubting disease. Mm. Dak u, u a, Premessa zaħira, minnix ekspert, u marriċ nitkellem għal nies għal kullħat, għax l-OCD tant għanda, issa iktar kemmen s-sirna f'dwar, iktar għedna realizza li tant għanda. Permutazzjoni. Hemm ħafna tipi differenti, hemm ħafna minnhom li speċi dej overlap. Em, per eżempju, ħafna nies għax pop culture ma tant li aħna fatti nejdu għand kemm jinu CD fuq il biċċa xogħol, ħafna nies meta OCD jazbu li titkollox nadifu politu, u polit jekk tara l inkwa ma wax titranġaħ, jiena m'għandi l minnhom, id-dar jisa splodit bomba most days jekk nara l-inkwatru mejjel nħalliħ, ma ta' differenza. Imma jiena l-motta kif timmanifesta li l-annefesa fija, jja l-iktar gravi ovvijament jja rumination. Rumination jja ma ta' nti moħħo kikun jispiraling, jibda għana bil-malti nejdu tewden. Imma tewden b mott il-li jipparalizzak Femti ċulli għanka fizikament, ġifiri, għax inti mux għaw l-darba, jena ikon għan momenti fejn tant moħi kon għaddejtu bit u li l-pijata ġismi għad kon għan jistaj ċaqla spiex ta. Eman bat ovvijament inti d il-tawdina, ġakku li probabli minn jismani, għed l-ekom għanda mux għulħad bat naħseb jena l-differenza tal-OCD meta dak il-tawdin i

U jintu għafna drabi, one feeds into the other. Inti, għaw. t-nej li jumma. T-esperienza għadi, per li taqbes il-maduma. Xikun għet jiperswadik biex taqbet il-maduma? Xej ma jiperswadik, inti b-mot intellettuali, tibda tara li l-ekin nifsek għat għamela, teċ zikka t-namen. Ġvini, inti kunem, il-parti intellettuali ta' moħħok, għet naraf illi għet namen kummedja ċuċata. Jem inti minnħab għalli il-moħħok, tanti kun għaddej b-mot li kważi kun mux ma jgħamil sens ta' li jinti moħok jibda jidġri fuq livelli li kważi titlef is sens ta' xin il-kelma, titlef is sens ta' realizmu illi wieħed mill-modi, għaxek kifat najd li ħafna modi differenti, imma wieħed mill-modi illi s-sistema t prova kontrolla dak il-ġirri ta' moħok huwa illi ġismek jibda jgħamil affarijiet to slow it down. U mbagħad tibda tidħol f'dawn il-loops ta' mela jekk din għamilha tliet darbiet, ħani qaf naħsibha, jekk din għamilha mhux iġri il-ħaġa. It's a lot of magical thinking, ġifieri, li kif fil-bidu hija inkredibbli meta tkun qed tikteb, imma meta tkun fil-ħajja tiegħek. U ovvjament tattakka lek l-aktar affarijiet prezzjużi għalik. Ġiri Għal għalkemm ta' ġi inkwita fuq ċuċata jekk l il tal-modija u nerġa' ndur xi dawra ta' xi 15-il minuta fil-karozza biex naf diġa naf li tfejta, taf kif ħlejt mistax kwarta minn ħajti, ma insomma. Imma l-ar mhux dawk, l-ar meta inti moħħok jibda jattakalek għax dejjem jiġri, jattakalek l-aktar affarijiet ta' valur għalik. nis li tħobb, l-affarijiet li huma importanti għalik. U um, moħħok um, literalment, jiġri: U jaxa li jja deeply misunderstood, jaxa li ma tantx netkelmu ħafna fuqa, għax tant komplessa u sofistikata, il-moħħu sofistikat ħafna biex jġipruħu b'dan il-mod. U naħsebad naqna tal ħafna fuq, u kifet najdlek, għajmi miex ħagħa diffiċ li biex tispiega, għax inti tibda tħossok radikolu. Tibgħana, nħossni radikola, nispiega, tipu għax il-bira, għamilt nofsija biex tħalt fi sodda biex jirqatta, xħeltu t-fejt li s-switxo darba, għax kontat ninkwieta fuq. Ujien nafġi li tkun l-allu, u ktar kemm inti tkun stressjat, u ktar kemm tkun għajjen, per eżempju, iktar tibda l-ħagġa t-grava. U dini għaxu ħagġa li ma bdiċ s-sa, jena naħseb jenni m t imma għalżmin t ħafna, anki għax miex mifumma ħafna. Per eżempju, kien kienu għram ħafna nis, anka nis professjonisti, ta' jidullu xon dek closed ocd da' skemm high functioning. Għaxa ħna nadi l-idea li كيف كيف تنادو تل وما ذا فير ليه وكل هاو اه مين جيفيري هاي دويا هي ايه مزريا اش ما يستشي يستريح هذيك ليا ما تخليكش تستريح فهمت mm -hmm. ام انك الفات اللي برزامبيو متا تايملك شارتا صوبيتك لا فريتا يرمو تتطيب mm -hmm. الورا مو هاك ما يخليكش ه... تؤوت كالم تبدا اذا كالاميتا مو هاك نقولو كالاميتا باش يعرف شو حيبدا يسبايرل يعني اوف اوف أنت u jgħu piece gbir li teħx. Ija, debilitating, il-kelma maċċina bil-Malti, imma. Messa li għadek, speċ ta' inti kwa ta' njadie, għazattu li zminijiet, xie strategiji zviluppaj. Jgħajnu. Ifimni, medication tejn, imma naħseb li iktar ħaġa importanti li għalik iktar ħaġa ta' sfida kbira, jgħadik li jgħidu exposure exposure, inti fil-verita' di mux ħatitlaq, jina għat fħajti maħan un fil-ħodu u għat kon tellet. Kull jum ta' sferjenza l-ħodu di? Ija, Memx poz bat indi fi għal-ħagġa ma' titlax. tlax Ikkun għam ta' ħer minn uħrajn. Imma jina għat netalle minn li liktar ħagġa, l-għal ħagġa tit tħares li ħajta kutara xnum ma' laffarijiet li għat jintensifika għawa. Um, per eżempju jiena, ma tkellimx fuq għadna, ma per eżempju jiena mill-15 sena nallem, kont għallima jiena in hindsight, mish dak imma in hindsight nirrealizza li rriġdita tal-ħajja ta' għallima li hija perfetta għal ċertu tip ta' nies, imma għalija bdejt nirrealizza li kienet tagħmilha ħafna iktar gravi għax jiena diġà kont qed nipprova nikkontrolla l-moħħi u kien qed jaġġel Meta int imbagħad titħol f'sitwazzjoni tant li kważi għandek il-ġurnata tiegħek li hija organizzata to the second, letteralment għax Timetable b'timetable, tittejx timetable. Iġveri jem, jem dawni tip ta' life choices, li fil-kastijaj, per eżempju, diġanħos li nħos differenza kbira jena kemmin ma' manallimx, kemmin li naħda marrazi. Aw min, per eżempju, li jahda marrazi u jġennu li naħjt t l-istruttura, jen fil-kastijaj di kienet nafna. Imma l-iktar l-exposure li jinti moħħok tit trenjax li jimmanġja s-situazzjoni, mux li neħja. Mela jek jiena, per eżempju, għal xi raġuni super komplessa ta' moħħi, deċidejt li di ma nistax tit t-trenja li l missa xorta. And you have to lean into the fear. That's what it is, ta' il-bazu għannu għasta kontroll u bizzata għannu għasta kontroll. Allura, tipu ma ta' tibda l-letteratura fuq għad il-bicċa xoll, you have to lean, lean into it. So, ovvjament, għetnejd l-ek jena xieħda malija, għax, tanta tantaw, tantaw modi ta' kif di t-manifesta fil-nis, li jena probabli għazbisnaf bijom. Imma, u. I think fear, fear, special negotiation of fear, it should always be that. Li special you lean into it. Imma jina, imma għani, l kaw u s-sidijin batizek, jina nasa pil-ħajja ta' għana kolla ta' kullħat, we are trying to lean into the fear, kull ma namlu is leaning into fear, meta doġġet ta' batu ta' għamlu, imma jina għana kħet id-dakħal, another element illi dik il-fear li għandu kullħat in ġenerali, għat komplet intensifika, kultant b mott li ma jgħamil sens. Femt? Allura, inti moħu għat jinn negozja, l-ħin kollu, ħin kollu jinn negozja. Imma kif jenna jilaku, fil-sens ta' t-tallem u ija xoll, bieċa xoll li tit tagħmel ta' kull-jum, li t-tikkommetti għalija ta' kull-jum u t-taċċet l-umx t per eżempju, ħafna minn li għafuni, għas jgħafu bi għadi, per eżempju, ma nibda nejda l-nis, jgħidu li, eh, stra ma konċ maġina kistra stra, Imma li ma t-immaġina, xfemti. Nementiċ OCD. Ma xkienet il-perċessjoni ti ta' OCD? Meta tabni da miħed lakon xaħat OCD? Ma ġonna minna xifiċer star Richmond. Ġvjeri beknaf, mux naf. Ma kienem kif tajt il-kollox dione, per eżempju. Id-dar għaw, titkun, jurit jaxsele deħkem. Ma L-eħ, ma' l U dik li t-fissa fuq xaħġa. Eħe, ma' eżat jina l-fissazzjoni t-tijaj u ma' iktar invisibli, mux neċessarjament. Per esempio, għaw minn l-OCD t u tkun ġermaphob, per esempio, fuq level ta' jina t in my rumination, d-dikija l-kelma. Ma' k-rumination, n per esempio, jek like xadna take. اها, اها. ما, tiffissa fuq li forsi inti mux tajba għax. L-esperiment li tafdan nista madwarek u Nafda plus li li kifet najdlek. Ikunu kultant kifet najdlek, ikunu għafajt li ma jgħamlux sens. Ġifiri per eżempju jena bizmienu bl-esperienza tal-limt nafda is sitwazzjonijiet ta' filming per eżempju. Ġili namel xissatejn jinn naf moħi kun ħajn faqa għax 300 l lek xaħġa un bat niftakar out of the blue u daħal ta' frasi li forsi l-motta kifetti inti fimtni ħazin u ħatta li kallura tibda ġini urġ kbira li nċempi l-ekun il-ek smaġoni jina mux ektar u naf li jinti ma fimti xek u moħi għattitini l-proof u għattitini l-evidenza kolla il-li mux

Per eżempju, jiena ħajpokondria kbira. Ġirit kellem nija Dika zgur parti minna. Zgur, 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 zgur. Għax moħi jibda, mux neċessarjament il-bizza ta' luġi, tkun marit, per eżempju, imma jiena moħi jibda jidħol fil fantażiji ta' xenari u nibda. Il-bira għabdejt nejlek, per eżempju, jiena waqqaft naqra il-gazzetta. Per eżempju, mux ma naqrax l-ħabariet, ma għamil tabta per eżempju jenna fi kuna accident fi tri per eżempju għapparti l-inħosni kif probabli ħossu kullħat l ispeċi speċi ta' sma dinja traġedja etc. Jena moħi jibda jidru, jibda jahseb fuq u dar l-miskin xin ħareċ fil-ħodu minn jafx kien kelma l-għal-mara, minn jafx l minn jafx Fistens kifet najdlek, jek jinkun ku għedni t-teplejta ta jabb ħafna, imma jek jina s-sarri inkompli bil-ġurnata t dik li li. t paralizzani T-paralizza, di għal-kalma. N-naħseb, ispeċajna u għizana, ispeċajna da. Manna rawix fiq, għax għal-menu jiena s-sad id-rabilt għajt miak, ma tanċ rajt evidenza taħħa. I-internalizzata ħafna, i-internalizzata ħafna u uh... li Ma jkunx <laughs> xaġa li, <laughs> perżempju, bħal-issa għed kontrolla Le, le, le. It is a reaction ta' ħafna drabi. Um, u semmejt it's a reaction meta tkun għajjena? Meta nkun ajjena, u meta tkun stressjata, jo meta tkun xaħġa li jippurtani ħafna, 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 ħafna minna. Mux bil intervista Le, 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 mela. Le, essa biex il fil-ħodun um, per eżempju, l imma. Ma xorta tiġi?

Pero, eh. Xiex li karatru li jinti. Nibżaw na mela xorta. Agwerja. Ma nibza, għaxina jina barra ħafna nisi jazbuni, bulldozer. Isma, ħanajlek, għal dawn nis biex ta' li jazbu li nis u ma' purament korraġuzi. Tittisma, per esempio, intervisti ta' George St. Pierre, ta' fenu George St. Pierre. Ja, ma' nafx minna. Nasifu għet mill-lisbaħir ġil ta' dinja. U għokol,

كانت تحكم البزا كل ضربة بالي يدخل في القاجة بيش يتجيلت المهم مبات لي الدشبلينة تزبو في الامبورتانسة البزا ونحسب نحسب بي متى داول فايترز يتكلموا بهذا المود فيرا نحسب بيشنا اكاترو هفنا هفنا أه يسمحهم أبارت اللي هو فيرا جفري كل من يا في الجورج سين بيري اللي هو فيرا بنيرم orrajt biex ta' li huwa empatiku u altruist, tipo għandu xebba flus imma bil-flus tiegħu jagħmel ħafna di. Ah, naħseb minn għardi kien għabizzan bata mba taqas kuraġġ, recklessness <publishers> Yes, yes. Naħseb. korrekt, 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 korrett. <beginners> <unt> li ma tqis <consumers> il-perikli u tagħmel xi ħaġa hija recklessness li tista'. Li huwa impuls, qas huwa deċiżjoni ħafna drabi. Yes. Għamma għazmma għamma Għasabqat ma t-kallim fuk l-għus di daqsik l-tull Actually Publicament Għaxir b'jazzamija għafna Għaxir b'jazzamija għafna U jaxħa ħħġa li Aħġtan ti It makes you doubt it Ildi kultan ibn-dani jittimu jimfer għandi għus di U għaxqrajt dwar il-fat li It makes you wonder whether you have it li naċċetta li I have it Imma Fl-istas hin I am grateful for it, għax kiko il-persona li jemmen għajra. Fimt? Għal-kemet najdlek, tazzasperani, ċe hemm drabi fejn. Nqabbat għattak nervus li nifsi, imma naċċetta u koll il-li jena u. Nħammu. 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 tant Nħammu. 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 Nħammu taħkem il-fakultajiet mentali kollha tiegħek li ma tistax tinteraġixxi ma' dinja ta' li jkollok xi ħaġa u tiġi flar punt li speċi it manifests in procrastination ħafna, eh ġifieri. Li jiena bnid ma' super produttiva imma naf kon vera procrastinator kbira wkoll. Imma kif qed ngħidlek jiena naraf li hija parti integra ħafna ta' minjena u li ħafna mill-affarijiet li għamilt fajti u li għamil u ma minħabba fiha kollu Allura I'd rather make my peace with it and manage it għax kien ngħid lek ġifieri. li għu tgħid. Kbira, kbira ħafna. Ġifieri probabbli forsi min jaf forsi kieku ma niktibx tajjeb mingħajra. il probabil ta' hija.

poems Stephen Fry, per esempio. Um, bipolar. Li huwa bipolar. Mm. U, -u li jajdlek, jajdlek spex li kieku kelli nihupin nola biex ni, -ni kun bipolar. Ma jibqax Stephen Fry? I li il-tipo il ma noħodix. Għax il-highs, tantu mażbi, il-hypomania, mm -hmm. tant tiħdu postijiet li spex tantu tant tiħdu fuq daw l-avventuri. Kem tal-intellet u kemm avventuri fid-dinja vera li kważi id-depressjoni l mbagħad li tissuċċedija hija speċi ta' ħlas li huwa kuntent. L-istess bħal kanja West di qed issemmi ġveru. Ma nasibx li hija daqsek black and white imma madam. U da xi jgħidu ma nafx eżatt. Yes, mani, fis-sens jiena naħseb illi fil fil-mument luċidu meta tkun qed tevalwa affarijiet bħal OCD, bipolarism, dat tibta affarijiet. Eħe, meta tiġbet is sommom speċi, ħadd realizza li l-affarijiet li t tipprezza ħafna f'ħajtek u l-affarijiet li inti forsi rnexxielek dawn il-kondizjonijiet ikunu protagonisti kbar probabbli anke jekk ma tkunx qed tinduna. Ma fimni M-naħal-ohra tal curve il-li mat-tkun fija, mat-raġuna xekka. Zgur, iġ-ġiviri, naħseb, r-ġunqodun għattenti u koll, tal glorification ta' għax, t-fimt, naħseb. Muxkulħat kallu ħajta Stephen Fry. Dik-wahda, dik-wahda, u l-kobbatantija mħabla li memx punt tal-bidu polit u vjaċ l najari bħal fxie, ġifiri, xina naħseb xie mua bietu għisbet. Ma naħseb importanti li d tiġi naħsotto l-njata, għax jiena bħalissa etnej l-għax ma niktibx kif niktib. Imma ma tkun jgħat ġurnata, kolla kap t-sabbat kollox mal-ħajt, mux ħatu għottejta, għax il-plej vera ħatu ħroċ tajba, mal bibek me l-plej dak il-ħin speċi, u ċerta li minnu minn għandu bipolarizm, minn għandu b'dak il-motu Ġifiri. F'dak il-moment, pero issa li speċta jinti f'istat mentali ta' ekwilibrium. Biex xini, biex li kellek. Ma' ta' rajxek, ta' ikun momenti fejn inti vera tkun għatħossok tipo tkun għatħossok taf kif mxengel. Imma inti fġurnata, Ija roller coaster il-ħin kollu, ma kultant it-tella tkun gbira ħafna, imma tumbati kull-jumekun jamma ġifiri, ħafna drabi, ma tkun għaddej minn fazi funzjonabbli ħafna, tkun tumbato, tibqa ta' u mm. t-dilja u t Imma, miex, mhijiex mhijiex miex, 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 meta miex, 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 ma miex, kultant tiġi ta' ħajra bajda, kultant tiġi ħajra zewda, imma l-maġġor parti tal-ħin għat ma tkun f'żmien il-ħin kollu fl-abjad, jew żmien il-ħin kollu fl-isbet, il-ħin kollu naħseb. U dinija xaħġa ta' kullħattu, er s-għandekx kondizjoni, għandekx, jew għandekx ħagħu ħera. Naħseb dikha kullħat jaddi minna. Ma sal ħadnu ta' derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tin qeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sa biex l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp l derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. L-ħar darba ma nafx kontx hux darba konna qegħdin niddiskutu għalfejn in-nisa huma ħafna iktar kumplessi mill-irġiel. Ma Karlos naħseb kontx. Ma nafx ma naħseb. Imma Imma naħseb waħda mill raġuni hija li storikament in-nisa they had to think out, outside of the box much more than men. Għax il irġil in ġenerali. Brute force? Le, yeah, and it was more straightforward. Femt, in-nisa dejjem kellhom, even if the, anke jekk ridu jotjen u xi ħadd nitkellem antil. L-istrateġija tagħhom qatt ma setgħu jkunu brute force tagħna kien hemm. Ma sax ikunu straightforward, forward, għax inti jekk inti tittotjeni xi ħaġa li d-dinja li qed tgħix fiha just ma tippermettelilek. Dies sir. Status. Status, imma anke fuq livell domestiku naħseb jiena, jiena naħseb illi marra by default kellha storikament sa riċentament għall-inqas. Kella tkun iktar kreativa naħseb bil-mod ta', ta, <stratégia> ta, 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 ta strategija of survival, we're all trying to survive l-ħajja mm -hmm. <stratég> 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 ja? ta' kulħadd. Imma forsi tal ta irġil kienet ħafna iktar minħabba l-options kienu ħafna iktar available u li il-punt minn ej sabi kien iqsar ħafna drabi ħafna fuq. Forse kontest domestiku ta' ma nasib fil-kontest soċjali. Ta' seb? Jek naħseb. Fis-sens li nistan nifhem kif ovvjament il-raġel li tħol id-dar għalla inkazzat biex ta' ovvjament dejjem ħajkun. Mentil-lum għattajt? Le, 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 fil-passat.

ma kienux ma kienux privileġġja. Dik waħda sistema feudali, qed tgħidlek mill-ewwel qed it-tikit timbru, ma nsa mhux qed iċċalaq mm Ok. Imma jiena naħseb illi li L-nisawġin ma'na' għafx ta' jgħu, s-spetie kien jgħu kopera għafni ktar mill-li għabben naħzbu, għafx ta' jgħu. Għax ta' nkien jem sofferenza, special jakkien u l-mara ma'ni kopera għu, xħana ma'na' għu za' għu ktar sofferenza l Kellek bżon ġujġin iktar mill-li għu. Kellek bżon ġujġin So I do B, A, you do B, and we work together. E la seconda, era elle... mektar senso di transazione. Transazionale. Relazionale, e colla, c'enti, specie, il concetto di relazioni, come narra uomma xuxin, e non relazioni romantiche, bis, erano completamente differenti, giò. Enti, l'ovelghaggia, anche il fatto che, li... illum il giorno, enti, b'nidem. irrit jittikja għalek 20 kaxxa, Marija Santa, tipu irrit ukon il-ħabib tijak, il-kamsler tijak, il-mahbub tijak. Jiex ħagġa vera reċenti, jiex ħagġa vera moderna dik, illi jinti qabel kienem ftejim iktar kifet nejdu transazzjonali illi liktar importanti kienet li t-sopravivi, t-sopravivi id-dinja fizika tijak, għax kienet jibsa, kifet tejt inti, rridu niklu, bximot ju Anka di ideja li l-familji gbar, per eżempju, uh, mux ra li ġombis, anka workforce. Um, u forsi kienem, għax kienem inqas ċans u inqas opportunita u inqas um, rizorsi biex kollok il-ħin biex t-istaxi. ċirjaħna fil-verita, dan il-ħin li, li irbaħna biex naħzbu forse meni, xo kwa, ma nafx. Aska konna etnejdu low, ala txerti affaritum, but we have over-intellectualized them, u kwa. ma' so ma nasa. Pero nasa pli overall, pero nasa overall, en, spes, il-fat li jana aktar hina al-reflessivit, ta, nasa, al-bitxa kbira, spes, ta, morna il-qoddim, Ovvijament, għadda l-ħafna nuqqazijiet, Imma kif konna t jina nħoss il-bnidem, il-traġit speċi ta' tal-istoria tal-bnidem, u dejjem pendulum, li jinti dejjem il-limitu biex s il-bilanċ. Imma minħabba li aħna kreaturi evoluzjonari u l-univers u n-nifsu u evoluzjonarju, kif appena nibdew jisna ħan ksiru komdi fil-bilanċ li forsi nkunu ħan nibdew nsibu, jirġaw jibdew kollox, għallura t-terġa tibda l-proċess u nibdew nibbutta U inti dajem tkun għattamil dak il-pazzajr il-qoddim li huwa imma kontestuali ħafna. Femta, xinti, jak t-mur ma ta' spiċċat il-sistema feudali, fil-moment, kien pas kbir, imma jekk jinti t dak il-moment mal moment ta' issa, memx, memx comparison speċta. ta? Ġurin t dajjem t-tara, u naħseb t-kija li gbar sfida tal-bnedmin, jena għas li jahna tal-bnedmin vera n-sibu għad l ħafna biex n-kontestualizzaw l-affarijiet. Għax inti ma t tara l-affarijiet. Laħġa kol ħafna n-nis kħat jara l-affarijiet mill-entiti għaw. Li għan normali, ma ma tanġija helpful biex inti tifem the grander scheme of things. Jek tista' istat the grander scheme of things, grand. U kifet nejdu, it is in constant flux, so, li jinti ma, l-ħin kollu tridit bidda l-lodda, inħin kollu tidbidda l-perċezzjoni, inħin kollu tittimxi. U, maħnix maħgni, ġifiri, irridu n-esploraw il-limiti, sfortunatament, il-limiti ġibu maħom distruzzjoni, jġibu maħom preġudizzju, jġibu maħom violenza, kultant. Ma, apparently, that is what makes us human. Għazin, tajib, ma nafx, ma għawdin. -naf Għot me s-sasjum, speċa din il-kurzi -il ta' li niskopru fejnu -fe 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 ma l-limiti -ll kulturali ta' għana, fejnu -fe ma l-limiti -ll ta' l-imġiba ta' għana, kem nistaw, speċa lojkon għat nitkelmu fu speċa li għandek per eżempju il-Nicki Minaj l-lum ġurnata li hija reazzjoni għal żmien twil li speċa għal modernizmu fej kellek il marata d dar bajda bil-ban u bil dublett twil u d-raġa li jasal id-dar u għattet fil-vacuum cleaner biex tajlu għan saħan l-ek il-plat. U speċi għandek l-oppost, reazzjoni kompletta opposta ta' Nicki li sor ma barra jek t-torat ma xra minn nis l-lejla t-sta. Imma naħseb għen, ija kustjoni ta' kontestualizmu ta' xalħħaġa, għax t-tara mill-li ma l li l-affarijiet, jek inti b'nidem mill-li għandek pudur kbir, ovvijament għatħalas li għatħit problema. Imma laqqa si fisser un li illi dak li qed toffri hija l-unika li inti tista' taċċetta l-messaġġ tagħha għax jek jiena bniedma illi li ħata minni forsi ftit aktar komda fil-feminilità tiegħi. Xorta wa impatt soċjali, Iġveri il-punti huwa li ma tistax inti tħares lejn xi ħaġa bħal video stanni kimenax u toħodhom fizolament komplut u laqqa zem mot wieħed. Ma tfaltan eka tiħodom. Iva, u għax inti mbat again, għandek il-variables, inti il-variables dajma In Dik il-problema li aħna jisna ma nirmardux nifmu illi l-ebda tġiġ situazzjonijiet għatma jistabu kuna l-istess. Inti il-variables li ħana applika jena fuq il-motta kifet nħares li għal illu mandi 39 sena għandi l-esperienza ta' eksemma. Utma tistax tkun l-istess bħal meta inti għandek xaħat ta' 12 sena. Il-variables ta' tfajla ta' 12 sena, l-esperienza ta' xal-fat, ma' ma' saġni n-kompari. Ma' kun kollok ta' di ġudizzju fu nekib l-impatt fu il-kultura ta' għana? Uwa, uwa pjuttost tajab, uwa pjuttost ħazin, għal-fej? Ima tanċen hobnoqniet tajab u ħazin, ta' jena, just ra' i għatem. to be digested skont fis situazzjon il għad, għaxa kifad najlek, jiena li li ta' kwasi 40 sena, għed taffet taffet għani mot li forsi naraħun għonajt. Tnej fil-ħodu, speċi ta' jina bil kamma d ta' għallaj birek. femd emma ma' nistax nikkumpara il- l-esperienza tijaj ma tfajla illi għada għad t-prova t-fem li l-annifisa u għada għad biz ċertek kiex fla mara, so ma ta' kultant ma nafjek nħosni t-fla. Femġa, anki iġveri, anki il-varianti tijaj stess jċaqalqu, għax jek jena għal ni ġurnata fejn jena għad nħosni ċaf sa mandra. U memx għafajni kimmenax, tista tkun xaħat illi mux nofsa rwina, tista tkun ġust xaħat illi di Marija Zanta kella 20 rruħi rranġawa mir-rasa sasa għaja u għed t-der ħarġet mis Perfetta. Perfetta, u jiena li mish perfetta ma nħroċ. Nħares leja, diġa għat nħosni ħazin, l-lom nara li l-nħosni għaxar darbi tiktar. Kolħat tu ma'n, fim, tiġi kien nifsek. Kif konna għetnejdu, inti u djenza il-ħin kollu fil-ħajja, aħna u djenza ta' xuxin ta' kolħat. U dejem trit, t-konsidra l-affarijiet, skont il-moment li fiħat t-rċivih. Fim, tiġi kien ġurnat t vera tajba. U t minna ġnajd l Ma jek t-ġurnata fej film u tara xabanis li għallaj birek daw għasandom xara barra minn posta, għat, fl moment, u jena għat għaddeja minn fazi għat nħosni kera u mafġa u xnafjena, għat għafis għani jo Issa għat nitkelmu persuna wahda, għasse t dak kollu b-sabab il varjanti ma jifqat. Nsiba, nsiba problematika l mennaġ, bħal ma nsib problematiku nis bħal l-Wayne, per eżempju. Li jisom, ovvijan, daw jipersonifikaw ċertu valuri li unbat jġu jġu emulati, emulati mezzaza. U ma nafx, l stint jajdli li meta t il-mara b espliġtu u aggressiv il-konsegwenza fuq il-psika tal-bniet. Naħseb li speċa partikolarment għal żgur, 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 żgur meta jkunu tfal. Meta jkunu tfal pressjonijiet serji. Jiena per eżempju ftit ilu kont qed niddiskut, konverzjon kont qed niddiskuti di, ma ma konna qed insomma kont qed fiplej u ħut mill kast members huma jiġu tfal tiegħi kważi għax tipo x'inzan minni, eċetera. U għat point, ek bdejna nejdu l-speċi ta' xim bdejt nara il-ritratti ta' sħabun fuq Instagram, ġifiri da' għandhom 17-18. L-għal kull ritrat jisu foto U il-level ta' perfezzjoni, tant kien l-għal ħagġa jina tal art ħdaj għom daw, ġifiri. Għadwa, tibu, mandek xċans l derek. Imma, oltre tremeni kaxina għandi bżejet eta u esperienza u melħ f-mohi li naf li li ċerta curation f-jom daw laffariet, imma dak il-ħin, jisni, speċi da b'dejt nejt, imma xaħat li għandu 14-15 sena li djal kunċet li għetni jena minn kajl għetni hosni bieċa ta' darċurta. Imma għallin għas għandi l-awareness biex nifem. Biex nir Biex nirrazzjonalizza pressjoni. U din rajjena li għana għetni t-kalmu fuq xaħġa li hija fuq barra il motta kif tidher. Imma jiena din nara anke fuq livelli iktar profondi li pereżempju jiena nara ħafna l-lum il-ġurnata tal-istudenti li għadni ma' huma l adulti żgħar. U nħossa across the board di l-biża li namel żball. Għax il li qed jingħat il-ħin kollu huwa kollox rid ikun tajjeb il-ħin kollu il-mod ta' kif aħna qed nippreżentaw l-affarijiet dejjem qed ikun kurat fuq kull livell. Allura dak li jkun qed jgħidlek isma. Jien għajt bħalu. Femt eħe nemmen illi id-dinja bħalissa qed tgħidilna imma bħat l istasin ħin noqgħod meta ħana konna teenagers. esempio, meta jiena kont teenager kien in-90s, x'kien moda, kulħadd bl-għadam toddulu, kulħadd li lixa spaghetta. Jina l-akelli wahda l-qas l-ohra. Mux l-istazħħġa. Ekku, d Ġiviri dinija xaħġa, repetuta. il pressjonijiet soċjali, il-pressjoni biex inti tkun ċertu mod, special li ikun il soċieta toħlo ideal u li inti timmira l-dak l-ideal u jkun hemm ċertu pressjoniet tal-ideal, anka jekk mumiex estetiċi, anka jekk huma, isma, t-tessir avukat, isma, inti t-tħol fil-militar u t tal pajż isma, inti t-tkun, id-nafla u marra tal-dar, raġel jagħu kollu babies, speċa, il-pressjoni dejjem emmet għeda, imma naħseb li jem pressjonijiet li huma iktar devastanti għas soċjetà mill-oħrajn. L-ewwel semmejt lil Wayn, per eżempju, sa jien għandi affinità enormi għal hip hop, imma naħseb li jistra in hindsight il hip hop għamel xebba ħsara lill-komunità afroamerikana. Inti meta tiċċelebra nies biex ta' meta t-ċelebra meta l-eroj ta' komunità tijak u manis li kontinuament t dawl daw l fit-tizzi għal-bicċa gbira ta' meta marru l-klub u għabdu jisparaw fuq kullħat u dak kellim neħazin u sparajt u dak xejt l t-fajla. Feċa, etta għamil, dan l-ideal fejn in-nies li huma li qed jirċevuh

tlifna l-kapacità jekk qatt li nidħlu fil-profond ta' xi ħaġa, pereżempju, illum il-ġurnata il-lat il il tan-nies li jaqraw l-aħbarijiet jasal ta’ headlines pereżempju. Um, allura naħseb jiena qed naqbżu ċerta u din nara nar konsistentement f'kollox jiena, li jisna tlifna kapacita li naddu minn fazi għal oħra b'mod organiku, imma rridu jinkollu kollu naqbżu naqbżu ta' it-turġin. Mela jina qraj xi ħaġa qbad ċaħġa, xi ħaġa mexxi. għaddej minn proċess ta' xi ħaġa naħdem lejn xi ħaġa mill-ewwel tarġer tmur l-10 waħda mill-ewwel, illum bdejt bdejt xi ħaġa, qadar tkun famus, rid tkun għamilt kollox il-parti li hija boring, tadjanti, repetitiva li hemm in between illi fil-verità dak huwa l-impen. Tidkella fuq żewġ affarijiet li ta tagħmel żewġ punti ta' interess. Waħda huwa l-fenomenu ta' ċelebrità moderna. Għax ċelebrità dejjem hemm kienet dejjem kellek biex kellek logħol ngħidu fuq il-Griegi u l-eroj, kellek il-kompożituri famużi, kellek is-soprano famuża li kienet kanta l-Mozart ta' l-Amellarja,

Għal-kem nistan immaġna kol kif, per eżempju, kunem nisa li kienu eccezjonalment zbieħ li speċa jispeċaw fil-kort tal-kort. Għax dik t dejjem kienet, jena naħseb pillum diment li għettame xaħġa differenti. Anke il ħaġa differenti hija xaħġa stupida, laqwa li għatma mela qablek. Infatti, nara ħafna jena fil-social media li, per eżempju,

daw l fidejna il-għet tuna l-accessibilta biex nil-għu li l biex kullħat tina dik l-approvazzjoni u f'daqqa wahda sirna għalġi sekondi il-ċentru tal-attenzjoni. Ema tanti jafas, tumba, tanti jamaġla, illi inti, you have to think on your il-ħin kollu biex toħroġ biex ħagġa ġdida biex tibqa relevanti u naħseb jena tant maġla l-affari li kam il relevanti tista ta' fammont għasir ta' zmin. Allura s-saqetnaqaw redikolu L-importanti mux l-importanti li jena għetnaqmel xaħġa U jekk kumbat bda għadu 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 affasċinata b naħseb mux helti ħafna. Pervers. Pervers bit-TikTok. U ħan ispiegħalek, għasallum il-ġurnata ma nafx nużax, ma nafx namel TikToks, imma daċi s-sentajnu nofsi, l kelli kummissjoni ta' play, u dil play kienet ta' azzazah insomma. U kontet naħdem imma ma' focus group ta' azzazah U dan, s-summa, t-niskan t li jridu jamlu sejrin. U għallu li jismaqlu li t t nizzel tiktok ta' għattuna li tiktok għallini. Għazbis għanna fxinu jien. Għallu li jgħak t-t-tefem x-għatnejdu t tiktok n nizzlu li jgħuma u reħunju kifu x U jiena, għina ġivir situazzjoni ta' li t Ujina u jina affasċinata u horrified in equal measure ġifiri. U liktar ħagġa ta' taffasċinani, appart di li għetnajdlek, illi kif inti ostra moħħok, għax da kiel il-pjanta, jow, t nifinta da, maċerta li għamxie fil-djob, xaħti jikol pjanta ġifiri, imma għax dan tafal pjanta ġuħal uf, da' dan, he's getting approval, għax għandu 1 million follows, da' wahda di saret trend. U mux tal-li kull dik il-pjanta, imma tal għax jek inti għandek 16 sena moħħir rieħ u għax rajt il-ċaħat jgħam il-pjanta u kiela u taħseb li kull għax għandek naqqa street cred maħsħabek, sħabek mela dik ħatejn. Nasal nifema, imma li ta' faxxinani ija kif peppa ta' wara l-kantuniera li għanda għanna 65 sena għamlita u koll. Jo, per eżempju, dawn il-sfina ah, u il-dancing, u ah, jkollom mm. daw il-trends, u jkollom dawn il-koreografi jizzar. Ġurajt professuri tal-Universita, musen semmi jismiet, Andrew Zoppardi, jgħamel, <laughs> <laughs> yeah, yeah, per eżempju, zifna ma koreografata ma l-familja tijaw. Li jgħamel element għal u koll. Jgħu s-sahibna, u xismu? Ma nix bibjina. Bernard Grek. Bernard Grek, għamlu diju ta' l-istat. Ima li ta' fasċinani, ta' xie fasċinani, mux il-video per se. Forsi għanek titħonna għal OCD. Ma jina tibda taffasċinani. Il-konverzazzjoni li Peppa ta' wara l-kantuniera kella marraġel taħħa fil-ħodu. Dwar. U għaltlu George, E nintafaw u il-mobile u namlu daw l-erba passi li laqqas biset naqblu maħħom ġivjeri. Jina dik t-interesan, mux l-video. Ima kif saret dik il-konverzazzjoni? And why did we think it was a good idea to do it? l-approvazzjoni tan-nis l li iċċelebrita ija. Ma tafaxinani, ija. Biex ġibditna li bażikament, biex ta' celebrity equal state. Jena niprofa norbo biex ta' metan niprofa nasa fuq dal-affariet, dajem niprofa norbo biex li kiku kellin ħares li l-enti biologika tal-evoluzjoni. Biex xinni l-utilita' li jena nkun famus

versus minu low ranking status. Allora moħna l-applaus ta' nis u għaw kol isma bro, inti jiet ripil ta' ta' kipetit, kipet it, e din ija korrelarja ma' sopravivenza ti Eħe, perro għana li the, the biggest paradigm shift u kollu li għettejt inti juwa illi il-possibilta kvantitativa splodiet minnħabba li social media jissa edha literalment fil-fit Għax inti il-proċess li kontettejt inti, ħaġa għadu organizzat f sap communities. Għax inti, jekk inti jgħat ġu komunita in the middle of nowhere, ġu New Zealand. Musa tkun taf xinu ma jgħamlu in the middle of nowhere, fil-Midwest l-Amerika, per eżempju, mela inti dan il-hierarchical system li għettejt inti u l għall immedjat fiziku tijak. Femt u l-immedjat fiziku tijak, jilħak ċertu għammont kvantitativ. Mentri jissa, dawk il-boundaries, spari xew kolla, der There, der za no limit. Femt. U għadak il-fenomeni li bdejt it-kallandu għarru għanti l-għavunu. Li bdejt għabieħ, xim punt fil-begħan. L-dideja li għabel inti kon, għasnafeku xħu għon kamera għu għaf. Għasnafeku xħu il u l-għom. Sirta għabġan. Mela, li għabdejt tajt l ta' aħna fi zmin konna n-interagġiċu ma' grupp vera zaħir. Eħ, eħ, fenomenu ġdid li espost. Fenomenu ġdid u fenomenu. maġġel u meta inti għandek il-ħagġla, għandek xie ċans t-digġerixi. Tiskeru fuqa? Le, le, mux bis tisker fuqa, imma minħabba li mux għed t-digġerixi, ma naj fisser li inti mux għed t-reġistra il-konsekwenza, l-effett. Jina, ċerta li fil-mezzana li ġejjin, ġiviri. Għajkun għaw studi interesantissmi ta', ta kif ħana evolvejna u evolvejna da' sekk ma' laj. Għaxina nara differenza, ma' meta kont Zajra, zajra, Meta tkun teenager għal-istaġ, ġifiri, da' 20 sena Imma u biex <environments> norbat ma <mailbox> li <cave> għattinti l-ewes, <Yayole> <mies> biex ta' <Ada>, per <or> eżempju <NPC> l-esperienza li xaħat temissek. Biex daw l-esperienzi li iktar muħajmur, jo jew aktar ħaj għansu, jow per eżempju dan l-ideja tal-fama, ħan esperienza għama fuq livelli post li mqat mu suppost li kon esperienza għom. Oh. Mm -hmm. Biex da, dawk, dawk l-elementi bioloġiċi fina li xaħat xaħat xa, u ġalek tħossok part minn dik il-komunità, dik il biex dak bżon primordiali, xort jem jibqa mm -hmm. e, minn kaj ja, għalli il-soċieta ħat evolvi u ħat iġri ħat il-kor il, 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 il il ir-ruħ biologika tagħna, dak li huwa intrinzikament moni fil-bioloġija tagħna, hemmhekk sejba, ġifieri li huwa interesanti Ma taħsibx imma li forsi jista' jevolvi f'xi ħaġa li jekk ma tibqax tissodisfaħ jew jew ma tibqax li mbagħad ħajsir xi ħaġa oħra, ma nafx ta' ġifieri, ejjen ngħidu aħna jgħaddi biżejjed żmien fejn nibdew jaddi tanzmin fejn di l-esperienza ta' tatt. Tant tin illi forsi fuq l-level l ta' ta' genetikament. Ti għaftkun bżon, ma nafx ta' So why the anxieties of today? Le, le, aħna bħalissan badna ġonassa, ma għax il-bidla ġrat tant malaj illi l-bżon jatemmek imma id-dinja ta' madwarna neħitunna jisu xaħat ġibidla kittabit minn taħt saqajk. Ma jena l-etnajtija, da' bħal meta għanna ċertu għadam ġoġisimna illi oriġinarjament fuq livell evoluzjonarju kellom da' kittabit ħtijġa partikolari. Eżat, l-lum il-ġurnata dik il-ħtijġa insejnija imma di għadam messa l ezibizjoni imma għetistir xaħġa ġoħra, jow per eżempju l-ħadab kont għet naqra li fitfa li żar, per eżempju, emm xiexi għadma li flit tana li għet t-evolvi b-mod differenti, minnħabba il-fat li daw għedin jikbru. Ma s-sirx li t-evolvi, probabli mux t-evolvi, probabli t-forma. Ta' d-datta, ta' d-datta, imma mux aħna, mux dajma konna, aħna, tipi konna, mawġin, un babdajna bil mod n najt ġifiri. Ma nafxek t-fissirx, ma nafxek t-fissirx li t-falda taħħom. سيت سي ويل ومن... دك دكلاد ما... ما ما نعرفش ما ما فهمش الجينيتيك هي انا اما اش ايش انت فيش فكر انت فكر كانوا يعيدوا بيرز ان بيو ما نعرفش كوش فيري او كوش ميت تستات في واحده لي ات فايلت تشينيزي ما تا كانوا زار كانوا يعملوا لهم سايون في زرا بنزاير فود بايندينج يدير لي يا فيرا ما سبش لا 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 فيرا واش شي شي ندي باش باش يبقاو سايون أش. كينت... وبتيتي أش... فول و... و... ليفل استيتو كو كانت برجاتا لي اكثر كانوا زار سايك Iktar emċans kienet social mobility u koll, li jinti s-speċa s-sistatin għallaw Imma daw ġvili kienu mbati kunu ta' tmenin sena u ma' jisaw ximxu. Għax ta' għajom ma' kienu jibqaw. Jesu għad. Jementi jismani fuq livello evoluzjonarju, it doesn't take a generation, daw bil-ġratek. لا ديك بي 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 لا زاد لكت نايت ديك بارزومبي باللي كان لا بيبي ما يفسرش لك بروبابلي صايا تريد اما يا جنراسيوني واحده اما ام هفنا ميوتيشنز اللي فوق ليفل جنراسيونالي من هبا اللي ديك الحاجه انتلفت ومن بعد بالموت الموت بديت تنتلف تستا تسكوبري كم دوم جنرالمنت ميوتيشن ميو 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 تال جيني جينيتيك تال جيني Uh, um, One that, away. That's ah. not, that's a nuclear mat, Ma dikaj yeah, an external, like azant, it's an external mutation. Ida, yeah, hafna drabiet iz, un, asep jena, aw, pressjoni esterna, un. Naħseb li ġalek. ma da, fimni, jista' jkun kultant anka tip ta' nutrienti li tkun tiegħu da meta per pereżempju li apparentament at some point ħa terġa' tiġri meta ma nafx kemm ma meta per pereżempju kienu kien dik il-fazi fej jennaf, per eżempju, meta jisplodi xie vulkan u għal xie ħames snin, per eżempju, jikollok l isħaba li taħti ħafna l-xemx, allura il xemx ma tibdix bdix ma jibdix jikber bizzejiet li kell, allura n nisli sopravvivu dan it tip ta' traġedju, mbad, il nutriċin taħħom t-bda insomma, imbidel ma' u proċestu jil-ħafna. Da' kollu, da' kollu s-postet nejlek jena, Meta d li l-podcast nxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjoniet tal-gvern aktar u iktar tal-partiti bekk, et nħedġek li tafas il-ħolqa ta' wek jow nkella billi titħol fuq patreon.com forward slash John Malija u tina da' għatid f-sens sista timmaġna kem jiswa biex nitma' bajse bħal da' It patreon.com forward slash John Malia da Atit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Mela recently reported estimates of the human genome-wide mutation rate. The human uh, ger pff, germline germ germline. Germline mutation rate is approximately 0 0.5 times 10 to the power of minus 9 per base here. Per just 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 not.

Ma, is smartphone pinky real? Probably not, but phones can still cause damages. Grazie, Anna. Ifem, da, xismu, da l-argument li ma t-tefelti għaj, ovvijant il-ħin kollu, perpetualment kolli, biex ta' jien l-importanti li t-tefelti għaj, dozen kompals fuq daw l-affarijiet. Ibban ifem li speċta l-lum il-ġurnata. Tant, tantem, speċa

Ma juhru, xħaj morri ġviri, morri bowling, morri s-sena ma morru. Jien per eżempju, ditt għanna online, meta kont nallem kont'na raħ, Per eżempju, għan ibdan tik eżempju, ta' fejn, għed tibda ta' għamil dis-differenza. Per eżempju, jien meta kont nallem kont n-notom, l-studenti. Li meta konna nankunu, jien kont nallem inglis, għafna mill-snin, kont nallem għan inglis, u kont nallem għafna letteratura. Bela ma l-letteratura, għat involvi għafna diskussjoni, wara li rbaħtom ġifiri, għaxum kienu kunem dak l-ostaklu li l ewwel t-terbaħom, un diskutu Ema s-somma, nġili kon situazzjoni ta' diskussjonijiet li fil verità bħala bħala għallim dak u tajjeb, jek l-studenti għati ġibum f-situazzjoni fejn għandhom interes bizzejt biex jitkelmu. Ema jina bdejt n-nota, u fil-bidu għan t-frustrani għafna, xma stajċ, kont nara pasta daw per eżempju, kullħat jitkellem fl-istess ħin. U beċi kbir, u ġenminita kbira, u għaxkur ojna tipu l-nostra o tipu huwa subajna jew aħna fkemm il-sistema f'vintajna vintaina b'tipu du du di itqella. U bażat at one point dejnej ġedid, at-ma'ina dawk kifet nepretendi jom ikunu kapaċi ja'mlu konverzazzjoni live. Meta daw il-standard ta' konverzazzjoni ta' homija, ma'lokaq fuq dem iscreen. U binti meta ntatt il-chat ja, quality ta' fl-istess hinn, mall intil konċett li inti tisma'

Oh, ta, ta, Minecraft, per eżempju, jamlu screenplays ħax. Iġviri u vera divertenti, u vera. Vera, speċta, u inti tafli daw għalla ta' t daqqa ta' tfal, kulħadd għandu l karatru tiegħu, u per eżempju id-deċedew li ħajħol u din il-komunità u li hemm xi li huwa jennaf l-imperatur u daw ħajkunu l-anarkisti u jagħmlu għandna xhur jibnu l-istockpile ta' xhur, ġifieri ishom jibnu set biex jagħmlu fl-aħħar mill-aħħar din l-screenplay, kien jagħmel ħafna minnhom l- il u wieħed jismu Technoblade. 21 san l-axar miet ġifiri, kien moment kbir fl-internet da' teknoblin, insomma, u għetnaj lek men, jek ta' ntafatar għom, tajt il-madonna daw, u nasbasif mux talent għandhom, tipu għandhom witt vera, xizmu, u it's literally a hive mind exercise. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Uma um, isu, um, isu l-avatar taħħom, it-jom konfidenza biex jirreċtaw, minna jir ma jiġu eh, kritikatik uma personalment. Allora, jisat t dil-konfidenza biex joħol u dan il-karatru, ikunu karatri, ġivir, ikunem minnom elaborati, ġivir, alkoholiku, psikopatiku, li missiru, kien meta kien żajra l-ura, meta jismal l-kelma, ikunu

Ja, yeah, it's blocks. It's you, it, be it, you build a world with blocks. Super, pixelated. Ne, I think. Ikseb, yeah, ikseb, um, Technoblade Revolution. Technoblade, hajt l-lalek Technoblade. Ne, ne, Technoblade u I be is became the mayor of... <sighs> ah, Issa, dawk, xinuta, şi, şi, became the mayor of. Issa, da, bħalissa, ikkunem kummentarju għaddej, kummentarju vera witti, um, u ikkunem dal screenplay għaddej, li kunu, iħol uħ, bieċa minnu impromptu, bieċa minnu li kunu kittbuħ, un bħat min emmek, u il l-kolla li li kollom fil-dinja. Uh, ta' Minecraft Ujuhol u joħol u dawn l-animations vera komplikati. Ikteb uh, animation, Minecraft, uh, animation, Technoblade, 2 uh, -E a t 2 T2-W-E-I, xaħġek, 2 a Li huma daw, għazat l għadda. l minnom joħorġu ju daw l-animations uh, li huma l-antitesi la ta' dak il pixis li kontet tara l-ewel mużika vera cinematika, għet jgħamlu l polished to the teeth ta' dawk li screenplays. U għem dil komunità kolla d-deja ġifiri jgħaxa ċaħġa speċa ta' liħol u għawma, speċa vinta u għawma, speċa u jibni fuq liħol. It's really something to behold, ġifiri. Bat għara għadu n Jena kultant istra n-imdajn t-immagina, kik u t-twilidna, kem? 20 sena. 10 snin ilu, per eżempju. La, sta, kik u t-twilidna 2000. Maħni xmina ħna, zgur. Le, muxek palma b'dejtajt l-ewa l-inti u l-kuntest tal-istoria. Ma' how close we were, sveċ, meta t-għattaħseb, ħana vera literalment l-axħar ġenerazzjoni għabel

Ma kene? l-witta l-mosta ber-rota, u konna t-letin. Laħ, ma xortanħossi li per bejnietna em-generational gap d sostanzjali, sostanziali, anka per-eżempju kene dġa għaktar teknologika, per-eżempju jiftakar probabli komputer id-dar, jena niftakar meta għasal dal computer kien fiħd mejda jisun niżel spaceship Xkien laħ komputer li kellek?

Isna qed nara xi minn U ta' dak jiena ta' x'dawn ma stajt tagħmel Ma tantx kien hemm functions. Ma kien hemm lopek, biex tal-lum tilabhom illum. Kellhom imbara għandna kaxxa, dik il-kaxxa tara. Dik dik tiktaf x'inhi? Dik dik kaxxa għandha l-lob kollha mill-bidu tal-eżistenza tal-video games kollha. Ġifieri jekk inti pereżempju fis-78 kont tilab I love baseball fuq il-micro genius. Tista' Għamil Għamilt sirt daw tal-Formula 1, għax kien l-unika wahda li kena fuq il computer Għadura, jow nitalem nilab dik jow xej. Għamman bot jisni kondizja. il kompak. Le, le, kienet partim kienet parti mill-software bazziku speċi. da. jina xej, jina mill-lowel kif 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 fil-word kif Għanet-tajp jgħal l play, kien kbira kien għeddik, għol play li print jgħaj, taċi kun kun kolla handwritten daw. Kolla. Umbat jgħak għanamlu play ma sabiex, ma t-tavolvi l-affari, u s-svejti da. Umbat biex tamel kopi li kolħat. Umbat niftakar, le, umbat niftakar, meta kelli xie 13, skoprejt typewriter, antika ħafna, għant nanna, u għatta, u niftakar, ma konna fnit tajp jaxej, u kienet tant kienet antika, minn dok li kif ta' fasil ki, jahillek ġol ħadid kien, għallura dejjem bil qatad ma di kienet gbira li kelli d-tajp rajta, n ma konnaq għannit tajp jomek, saxi f il-lej, għaddeja, f-xitwa, un basinti jomen sabi. Sabieta kħal-ħessa, jisu ekkandu ħafna presenza u ħafna skopek ma' kull daqqa. mala. mela, le dik kienet transition enormi, ma meta nistan għamil il-plays jidru Professionali. Professjonali. Mela, mela, isma, nishtiq, mis bis fuq speċta il-transazzjoni għak minna l-lima għal-ċismu, u għanka. Jimmy Grima. Saqsini biex nsaqsi t-kesha l-esperienza tijak fil-qasam ta' teatru. ma' jemdu bil-mistoqsija ta' Jimmy, li l-esperienza tijak fil-esperienza fil-qasam ta' teatru bħala mara. Di Jimmy saqsi jedek. Jimmy saqsi jedek. Xkien l esperienza tijak bħala mara? Jo, xkien l esperienza tijak bħala mara f'Malta f'Malta? miex l-istess. Nistaw l-istess. Mbat forsi niprofaw nifukawa għal-palk. Ara, jena naħseb il-fat illi kont mara, kont Malta u kont zaħira li jena tipu kont edha ta' pozizjonijiet ta' jisu deċizjonijiet kont il-leader speċi tal-proġetti meta ta' kelli 20, 21, Jienu, għatma għallejtom i għafqoni, fil-sens ta' emmek bulldozer, tipo ħallihom għamma Però Pero naħseb iħem, naħseb kiku jiena kon ġuvni, naħseb l-esperienza b'għaf kienet tkun differenti, zgur. Kifet li kukon ta' t jiena kibira, situazzjonijiet fejn jennaf, jidu l-għan kam inti demanding, din stran Un-baħt, n fil-li diretturi, per eżempju, urġil li jo forsi ta' ikbar, jek jitolbu l-istess ħagġa, jo iktar, da' jo ta' fxiri, da' vera fxiri, tu kandik ċerta' ammirazzjoni. Pero, u fimni, jena għatma minn t-laffariet għax mara, jo t minn dak il-prezuppost. Infatti, per eżempju, għahna il core il core team tal kumpanija tijek kienu baqa dejjem nisa dejjem. U fil-bidu terġaq xol kien ikun mamul minn nisa biss u kol. Out of necessity, ja, ġifiri, għax konna nisa biss. Tipo, la xol bin nisa rridu namnu. Imma għad nisa il-ġurnata, Sallom -hmm. il-ġurnata, għad issa daw 18 il-sena u dejjem li daw il-mistoqsija għallurintom femministi. Dejjem. L-ispeċi ta' tipo,

Insomma, għaddew t-lazzijat u ma s x-sort achievement. <laughs> le, jifimni għana id i, u diskors kumpless dan, għax tipo, l ewwel ħaġa by default, il-fat li għahna kollha nisa u jena etnikte, my gaze is always going to be feminine first, feminist u koll. Imma, taf kif, ħafna iktar komplessa minn naħseb seppina, u inħossi li, Forsi iktar iktar hija ir-reazzjoni ta' ħaddieħor li jiena mara uniktab daw l-affarijiet li għadha tissorprendi n-nies forsi u ma nafx per eżempju, jiena fil-fatt li saqsuni ħafna mistoqsijiet, imma taf kif għax inti ħabba mara u qed tikteb dan ix-xogħol u speċi ta' għalfejn m'għandix nikbu. Plus li anyway, ħafna mill-affarijiet li qed nikteb huma affarijiet li illi... l-ewwel ma' huma huma issues umani

Iġveri, ma nafx, jiena nħoss illi minn li nni sena namel dan il-xol, xol, insomma, ma nafx x xol, 20 sena nikreja. Għadni, on the daily kważi, xaħat jipponti, meta xaħat, għan sasib bil kontra Inti, per eżempju, meta nis jiddiskutu x għak, jiddu l-għak xmaħabba li jinti raġel. Titħol fil-konverzazzjoni. Il-ġurnat ektar. il imma imma xil-lum għetni xuf id-dinja għetni xuf id-dinja. Għetni xuf id-dinja għetni xuf id Eżat, Imma sa' riċentament kienet pivotil din il-mistoqsija. Għal L-initlabija, li lidja bija, l-insaqsik xa t-insaqsik, għat nil-lidja bil-fat li jinti. Il-ġeneru ti għaj għandu bċimot jinfluenza. Mux neċessarjament, ma l-fat li jinti għatħos li għandek t-sottolinjal ħagġa. Dġa atturi li jinti tħoss li jem partikolari dwar għalħġa. Għale, jinnas pa dejem n-zmin ta' tranzizjoni. Sajva jista' jkun, eħe. Imma għadna sallum il-ġurnata, eħe, ġifiri, li dejjem, dejjem, niktab, namel, xnamel, ximkien fil-konverzazzjoni għax inti mara Ma Malta? Malta, Malta, forse naqra iktar jista' jkun. U skont fuq

il-pseudo slave trade li għanna palissa speċa daw l ħaddi jgħatmu bil-prekarijat, speċa kienet satira. Imma kienem daħlet wahda fuq iġifiri, sajjena kontet nitkellem favur dawn in nis li għetiġu esplojtati Imma xi tantanda lenti li raġel abjad konfidenti iġifiri l-oppressur, daħlet fuq gas dawn li inti għed titkellemek għax għandek il-privileċ, mill punt tal-privileċ tijak, għed titnejjek bħattijħor wara mandu xe. U, senjora, t-tipo, jena t-najt li dinija għagħa U, marridi x-tismaxħe, il-raġel, un-bat ir il-raġel tijaj jiswet. U jalla, jalla jkollok xidar darba nofs, s-buhi li għandu l raġel tijaj. Tala, ma nafx tala bat li pik. Preferment mux dik pik. U forsi speċla nistan is dan li għetajt b'motna għaktar konstruttiv. Imma dan il-pendulum li konna n-semmu l-għu jisna Meta nisko, jina li jaxħaġu maħna ħafna tal-li, jek inti t-skopri xaħġa, l-għol t-todos fija, mbat t-stabilizza li l-għin nifsek madwar għal-ħġa. Imma, Sal-ġimmi saqsi, li l ġili, staqsi u kalfejn interraġen. Le, le, ġimmi nasab u interrament, mi kif u għadifu din il-ħad. Le, jenu ġimmi fl imkien ta' konna fl l-imkien. Mela ġimmi kiber. Le, le, ma vera, ma per eżempju, għahna konna, konna ġimmi kien parti minn dikki ta' nis li meta konna, meta konna drama skull speċi ta'. Konna nisa xan kaċim mispeċi l-affariet li għamil minn dajem il-riskja ħafna u dajem prova jipuxja beyond suppostijiet speċi u għax it tibta nis li aħna imma għax konna sfortunati ħafna u koll li aħna ċapara s sibna menter kbira illi tatna literalment fetħitinna l-bib u literalment eġiviri għax aħna tipo di ma kella lebda.

li tipo nismax għax ktibna dil play u tipo nistaw nirreħezi u għal-ħat f u l-ofsenar u dil-mara fil-ħat f-istatajta u l-ofsenar tġu t-tiftinna u tħallina u n u n-esplora u speċi d-ditaħatna li gbar rigal li bniedem seta jgħati li l-xaba d-zaza ħimġina, nax konna mġina ġviri, konna namlu. Probabli n-tobdajtu għafna u kolum. Nimmaġina, u f-sensi għatna s-sallum il-ġurnata nadurawa, ħafna nies jadu raw għal o ċappara u ta' nġibu għahda la Emissek, u għax ġożet, u ġożet ħat il-luminak fuq affajt li ma teatru mandom xasmu xej, ma. Ma kif ta' elf. ħafna. Nasib li jintom ħafna, ma ma ġozet, ma ma ġozet, ma ġozet, ma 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 <mult> U l xkonna tal-law ħaġa insomma fuħet mit teatri tal l-iskola tal-ħamruna, Thomas <mult> Mur. Eħ, jib-persuna splussiva ħafna, spieċ ta' taffomma, spieċ ta' intratteniment anka fuq livell ta' komunikazzjoni amministrativa, kienet <mult> ġiviri biex balz ma ġożet ħaj għannem l Imma nasab li xaħat bħal ġożet li jkun ta' daqsek li teatru u għandak daqsek li disiplina u s-sena jgħar għanis bħal li zgur, għalikom kienet font aspirazzjoni, minn nisqolla li nkellem biex ta' nismaħ ħafna li. U naħseb ġoħanid l inħoss li kienet f-sens, għax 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 b'nid maqarfa għafna, imma għapparti li ratwina l-entużjazmu speċi konna zaza entuzjasti ħafna, ratfina fina u koll u ma beżax minn mill fat li aħna konna risk takers kbar. U flok provat xie didn't suppress it li għaw minn jamela, l speċi smanti għot posto, għandek this is your lane u għod fija. Imma tipo zammet jitzoda ħafna maħna, għalmetna ħafna disċiplina, Imma ħallitna nħolmu, ja, ħafna ħafna ħafna, ħallitna nħolmu u dikja xaħġa li m-prezzabli. Mela, mm -hmm. um, tlana patru l-inistaqsu, e għaxem xemistaqsu, ja, u uh, għol. Da' kifajistaqsu ġuħiri? Ja' ikonu staqsew għabel ma' zaħt. Li, imma? Inti għon? Imma daw jaffu ġuħiri li. Jaffu jaffu l-ġeja, samon. għarrafni għat, ja'? Xinu għablu? Jena patronu, Nint patrona. Jena patrona? Patrona. Yo patrona right. yo patrona yo pal, eh, avocata u avocata. El, el, patrona, diġ bħal tal avukat u avokata l Ma nafx. Ma, Patreon. Uh, Il-patrona jistassu, meġjuba minn. <ummerummer cucumbers>? <metrics> maple. <chann>, Ma, uh, Maple, sinsewx 2258-1581, jekkan kom xie mistoqsi dwar Allerġi, dieti, imħobs jaqbel mattiri ta' kom ta' pis, etc., etc., better call fuq tutu 581, Mela, l is mistoq isma, jek inti patruna. Inti għu dawk il għu għu ħafna għu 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 għu

Ma l ewwel mistoqsija Ryan Vansell. Il-futtur tal-kittiba Maltin li u jikbru fil-kwalità zommu l-kittiba full-time u jisibu opportunitajiet ta' skala ikbar. Għadu l-bot minn pajizna, thanks u keep it up. Mela, ħana naqra, għax fi xie t mistoqsijiet Mela, jiena il-parir dejjem ikun. l ħadżu dawn mistoqsijiet, inqas taħseb iktar aħjar. id ta' kull persuna li xtieq jikteb u wieħed biss jikteb. Sawa, jekk inti ħadd tibda diġà qed taħsib l-opportunitajiet ta' skala kbar kif ħana sala lihom. U kif ħana għamel. Lo ħaġa l-enerġija minn fejn suppostan dal iktar tmur li hija fil-kitba nnifisa. U jiena disi sa ovvjament ta' forsi ma ma jaqbilx jena Jiena disi dejjem jgħid. Jekk xolok tajjeb, xolok ħaj xogħolok. Sawa? So, jiġifieri jiena ma nħossx l-ewwel ħaġa jiena ddejjaqni naqra din il-mentalità the grass is greener elsewhere. L-ebda mm -hmm. Lebda kittib fid-dinja muwa paxxut jina l-lum il-ġurnata li anka naħdem barra minn Malta u għandi ħafna sħabi kollegi li juma kittiba barranin f'pajizi enormi. Kolla jibbatu jek mux daqsij ġili iktar minni. Iġġifiri naħseb l għol rridu nibdewja minn din il-mentalita għax ta' barra ma' niflax nismaha. Eh, għaw min, they strike lucky, għamlu xie xie, xie ma Netflix u fdaqqa wahda jinfaqaw liri, imma il maġġor parti tal-kittiba li juma kittiba, kittiba tajbin ħafna. Daw, jistragli kif nistraglijaw għahna, il-ħin kollu on the residency circuit, per eżempju jina għandi ħafna minn specialment l-Europej. Daw, għajietu mija, katina ta' residencies, Għax u l kamot il-li jinti t-istazzom li l-ek n-nifsu. Residencies, xiex? ġifiri, jinti kollok, jina ġili mort Residencies, per eżempju, jinti kollok, mux dajem li stess, ġili għandek Residencies ta' xar, għandek residency ta' t-laċur, s ma' jmin, li jinti xaħat, literalment, jt il-rizorsa ta' tal-ħin biex t U ikun jt-koppruk finanzjarjament koll. mis ta' mela, per eżempju. Eh, mela. Fej. Anyway, jina, per esempio, l-axar residency li għamilt konta da Avignon, Franza. Inti residency. Sawa. Mela, per esempio, per esempio, għanti per esempio, daw, di l-upuna, dik di għaparti mill-project pipeline, so għedin ħames kittiba. Jena zvon spiteri, ktibta fissa l Feċta, taf Tnej minnom, wieħed minnom bħalissa li huwa t-tlita l-oħra l-estewa in play Wieħed minnom jan em, liwa min e, dan, palissa, li huwa mill Lussemburgu. Dan bħalissa jgħet fil-proċess li jalaqa. U dan biex jalaqa, dan applika hemm residenza il-Kanada, per ħafna drabi kunu ċentri tal-arti. U da, bazikament, ittuħ, ma nafx marx, per eżempju, t-leġemat, ittik board u

dan il-fat li inti ħajkteb play li probabli ħatifqa kull mem minn Lussemburgu. Tajjeb. U inti assoċajt li l-akin nifsek bħala ċentru ta' kreativita, per eżempju jena. Meta mort Avignon, mort dan il ċentru artistiku il-li wara, sir naf, ħafna artisti franċiżi jitqatlu biex jihdu residenzi jemmek, per eżempju. Għaliex, għax inti jemmek, l ewwel ħagġa dawni kunu ġili kunu s mill-autoritajiet governativi, ma ġili kunu privati u koll. But that is, that is, their function. U dan, literalment, inti, you are being given the gift of time, and the gift of time means also the gift of the, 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 the resources. U daw, ġiviri, u jena għandiftit minn bibti għaj, ġiviri, daw numa kitti bagbar f'pajizom, ħajjitom, dak kol metan kif werarju, dik tkun mistoqsija ti għaj. Għazbom bjend sabieħ biex taħt tiktab per eżempju, għavinjon konġu dal-konvent enormi jisu kastell medjevali li ġi rinnovat. U inti jena, per eżempju, daw, iċċellel fej kienu jordu il-daw, għaw, il-monastici. Il-monastici, daw għamlu għom appartamenti zar, ġiviri, jena taħuni Kallek ċella. Kallek ċella, literalment, u jina kontem fi frar barra tal-bliħi bezzek u kif toħroċ mit ċella ċimiterju, ġifiri konta da sleeping on a graveyard. Għandek il-rizorsi kolla studios, ġifiri kull manti għandek bżon pal-artista xkenu kunem mużiċisti kunu għam ħafna ħrajn. l-unika regola li kienem f'din il-residency kienet, il-li flaxija l-artisti kolla in-residency ridu jiklu fl-imkien. Bil-fors. U kelli ammonta flus li jena matul il l-ġurnata kont ninżel dan il-French Market, un-iċtri l-ġovo, un-għad sa' sejri, għasum ma' flus na' imma matul ġurnata jena, tipo, nil taqqa għamman kittiba l-ohra, għax konna għedin proġett, insomma, un għamman ġurnata nikdbu. Sa' jena għamilt minn, għamman ta' residenzi, imma mux għafna, imma għatnej l u one after the other, and it's the way that they keep themselves floating. Surviving. U daw il l-lum il-ġurnata bl-internet, jek tikteb residency, writing residency, jibdew t-lajn, Ovjament, kompetittivi ġifiri, muxħaj moċi kull poplu. Ina l-ewel darba, In kont li jave, tafsun li jave. Jave u ċallaxa EAVA, dajem ninsa x-tfisser, jgħja ta' produtturi tal-films tal-Europa, u għal l-ħu minn pajis differenti. Digressjoni ta' Beldi, kont ta' erba ġumatilu. Estra, tilu. Insomma, u dawlost l lija, li jgħja li per eżempju terba il-silferbir, jo terba kan. Inti bda wahda, sirt kittib, renomat, ta' meċa ba' flus, u għu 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 għu

Jena xqħad xok. Għad aw rap xula fferijed. Jena xqħad xok tal-Għadun. Għad ġifiri l-retinit l-qalem. Jena ta' xminke li tiffla. Mina jina jita' tippo European Audiovisual Entrepreneurs. Entrepreneurs. Broke Entrepreneurs. Kolħad. Pero ma ta' li din hija esperjenza s Għalik, jien per eżempju nħosni, sar il il-drajn, n-ir-respondih, E Ema per eżempju, jien għalija, li mill-iktarrafajt li jien grata li ġrat li, n-ma' pjanajt, jiena, Jien, meta kelli 21 sena, bdejt n-vjagġa n whatever daw il ħafna masterclasses, un-bad bdejna n u x-xol festival, festival circuit, un-bad daw il-residences. U jiena, minna ta' vera zaħira, di' xok li għandak inti, da xok meta kelli 21 Allura jiena li li dik it-putmi on on a complete different trajectory li l-ewwel ħaġa is-xinxi li din magija dal smoke and mirrors li kelli fuq xi barra u li l-kittib barrani probabbli hija ġodin taf kif u dehli jippumpjaw lu l-flus u dakul kull ma jagħmel jiktabu daqshekk. Imma il-fatt li speċi ta' it made it real inti fdaqqa waħda mbagħad tista' timmira il- l-oġġettivi tijak iktar konkret, għax tipo il li kitab din mistoqsija, għalek nemmen illi inti xoħlu kuwa li tikkonċentra konċentra fuq il-kidba. Għax jek inti l kidba tijak tkun tajba, metan batħa tibda t ja dawn il-residencies, festivals, ecc. Xoħlu kħaj għalik. U inti mbaħt minn wieħed t liħor minn l-liħor ħat l-taqqa maċaħatu, xaħat ħajara imma xoħluk irritu kun tajjeb. Għaxa ħana diġa għaw Malta vera faċli to be a, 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 huge fish in a very small pond. Kif appena mbat? Toħroċ me għan barra, mbat bidder realizza li jisma. Dakul ħatt għandu l-istess struggles u għal-kull wieħed palek għem mija oħra. So it always goes back to your work. U l il-ġurnata memx l-skuza li ħana mannix referenzi ta' xol tajjeb, femt? Le, le, eh, eh, ġabitni jinsess biex ta' il-prioritàjiet tal-ħajes. Ta' u xorta li tnibqan ikta' biex ta' il-kidba t u jaxħaġa li inkompetenti fija u jaxħaġa li spiċa' inħosni ta' jieb li inkompetenti fija. Għallora spiċa' kienem dan il-trade-off. Emma fl-istess ħin spiċa' l-lan li. Ikolli li familja u l-familja nkun nista. Importanti għalija, kienet importanti għu għek. Għallura kelli ġviri krizi eżistenziali fil-fat. Il-ritrat ma tanċu tajjeb ma dak u għu għarritrat għu li Ma nafx dak dak jena bil-krizi eżistenziali li għabadni jena u nintabaħ li għu kolħat fucking brok. Eħe, eħe, ma. Ima ma nafx kemm da li saqsin il-mistoqsija. Qed nassumi li forsi xi ħadd għadu żagħżugħ. Brian kamandu xi kolli naqta 36. Le, Ton tampari. Le, jiena ma nasibx li kustjoni ta' kem edin il-bot. l ewwel ħaġa illum id-dinja ja globalizzata. Iġifieri ma nasibx li għadna nistgħu nitkellmu fuq Malta u x'imkien ieħor. l ewwel ħaġa l-opportunitajiet li aħna nkunu konnessi ma' postijiet oħra u ma' miftuħin, jiena kull darba li jagħmel xogħol barra minn Malta ma qabbadu li ħadd. Imma kien just on the merit li jisma' applikajt bħal ħadd ieħor, ġil intażel ġil ma ntażilx. Femt? għal fejn sir patrun. Sir patrun, għan biex tarħal ġan biex rot nejbirra, għan għad so uh, I figured out li 5 euro għan nejbirra, huh? so you know it. Poddati bħal dawn, bżonnom li s-suqhi l mux sejħalla salijom u probabbilment laqqas il-kfejn. Allura xaħat t-rit ikun. ċarta jiswi nifti f-tidżaj rektar minn kafe, wieħed minn barra, pero fuq not iktar ħanirdu Serja, għax nemmen li l-podcast joffri pjattaforma ġenwina u sinċira. It's a good podcast u kont dejt naram mill bidu Kenem il-podcast ta' Marka Milleni, kemm maqsum fit-tlimbiċit, U t-tlet bieċa kienet fuq Patreon Miss. U dak kien biex nedil verita għall-axħar imbotta t li kien bżonn biex nedħol pala patrun. Umbat mbat bħaj temmek fil kontenut esklusif li minn għal patrun ju għu ta' falur verament għal-flusek. ċikultanti jidu xaġi fuq podcast t-kolti l-om u majra għara fuq YouTube u jidu ma kif kontat. Naxsepp li l-pajis għandu bżon dak il-fertilizzant li għet jitfaw dal-poddati għaw li xfaw tremenda. Isu kienem xassajt il-bżon li ikunaw komunita' li tisma mhux biex tirrispondi imma biex titgħallem. U għandna bżonn naħseb nitgħallmu nisimgħu biex nitgħallmu mhux nisimgħu biex nirrispondu. Affarijiet bħal bħal ma jagħmel ġon li jkollu nies li hekk li qed jgħinu dan it-tib ta' proġett qed nid biex ma' affarijiet hekk hekk jirnexxu dak kif. Is-sodisfazzjon tiegħu li tajt għal xi ħaġa li toġobni min jeddi. xolti għak biex, inti, ovvijament, it Danimarka, Stalija, Macedonia, l-Eġittu. Kif wasal? Kif wasal? Għagħu dawk il-pajizi, kienem traduzzjoni ta' xoħlu għet nis Mux dejjem, eħe, ġili kienem traduzzjoni, pero ġili konna f'pajizi fejn għamenna ħabta, per eżempju, konna nduru konna performances, u konna n l-option, n-duru il play originalment bil-Malti, manna verżjoni bil-Inglis, Ċitridu, Malti. Malti. Anke jek ma jifmu xej. Ħafna drabi ġratinna. U anke f'pajjiżi fejn ma jifmu xej. L-ewwel ħaġa hemm affaxxinazzjoni kbira bil-Malti, kull fejn mort. Ej bil-Malti, kellimna bil-Malti, how does it sound? U ġifieri daw jiġġennu. Għax qed jarfuha mhux qed jarfuha, qed jarfu biċċiet minnha ma jistgħux isa arbi ma miex arbi. Tipo la Repubblica che mi la Lea, ma è mettuta in Asia. No, non si Repubblica. Okay. Per, es per esempio, Luponagia è già tradotta in inglese o è già morna all'Austria. Sì. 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 Per esempio. E dikija. Ġi tella l lawstria Except tella l-Awstria. Imma palissa l-skripta t-dur tipo teatri europej, u speċi ta' kunu artistic directors, et jaraw, għan batu minn jajt l naqliba fil-lingua tija. dikija like xa differenti, għax play li t-tifem xinu jġri. Emma li kunem ċertu plays, li kunu naqra iktar, speċament tal-bidu li kena ħna għal-kem kienu bazati fuq it, teacher, it text kienu anka pjuttost vizuali, il-lum il-ġurnata emmu kol daħlet ħafna voga fl-axħar. Is-sir titling, ġifiri, per esempio, jina sa fil-bidu ta' sajf konta l-Austria, rajt xeba plays bil-Germani, summa bdejt naqra sir titles u xorta xorta Sir titling as opposed to subtitling? Sir titling. Sir -titling. -titling. -titling, titling, uwa huwa palma ta' tara fl-opera, ma ta' tara li kun timed, ħafna drabi ma li għet jina u jkun ħafna fuq settu E, ikkun. Sertajt li xkun fuq? Ista' ikkun. U mux? Ta'? ċin differenza bej sertajt li ngu subtitle? La' xde' projected live. Eh, no, izzi, sertajt li zar projected live, e distinct feature combat. Aċinti, ikollok il-xaħat, literalment, e t-segwiħal l-attur u ta' għafas. Aċir t-jabbel. E, jisu l-ekvivalenti tal-... Da' u li użaw il-politici. Il-teleprompter ma'... ma' teleprompter taqra, le? teleprompter bil-kontra, teleprompter is an organized, għandek test organizzat illi l speaker mux ħaj improvizza improvizza mentri, mentri meta għattamil bil-kontra, ġveri, jak l-argument l-attur jinza, xie balance. problema kbira.

li għagġrat li fuq il-palk? Fuq il-palk, l-għallu, darba, kont darba għatat li l-ibsa sħiħa, ġonobs teatru grek, taġi l-fejruħ, u bditt u ġit maqdaw u zammeti l-u għanna nimxuf l-imkien eksa kam ħriġna, xin kalla għanna s-bit ġonobs Darba maqdaw u koll, għax magda t-fiċerja ħafna fjom, da u kważi kessrit l-imnieri, għax kena dil-fajt zin, nżomma, u kanna koreografa jeni għamot u jiena tħalt fija u tflabtajt on the left, tajt on the right u il panik tat ni straight ma jina ta' kessit l-mnieri jama ma kessit u liġ darba f'ajna sodda għaxu għax għan maħabba li konna fuqra manna xej şey. mux senjuri ma dak konna namlu kolla xaħna u darba kena dan il- ta' parsi sufan, kena bżon ta' parsi sufan, lim, lim ma' kenniex, ma' kenniex flus, u xaħat minna ommu

Iktab, keep an eye out, għalxinu jidġri fuq level internazjonali u l-opportunitajiet l lumu maħafna. ħafna. xoħli. Ma s-sena t-tkellem għu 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 FM isiru għaffarat li għumma mbarat. Smajina minn kemm il-darba, mort dawn il-festivals u għek u jkunu festivals ta' preġu u tibda tismali tipo fil-programm mem tali u daw ma' kemmin kitbu kodba fuq għamu tara xol ta' għamu. U dil-ħagġa s-sir per reżempju bid-direttur ta' Lives of Others per reżempju ċismu l-direttur ta' Lives of Others, eja James, u għek kif inti ma' tafx. Da' l-festivals tal-films ta'

li kun hemm l għażja tissegwi għax ovvjament kun divergenti. Insomma, da għamel film da film fantastiku rebaħ l-Oscar għal best foreign film, ma mux għalek għax huwa film fakken eccezzjonali spiex ta. waradak wara dak il-film, Mari għamel ċekja l-filmografija. Si, xa t il-film, Mari għamel film Hollywood,

Minħabba maħat L-arti mandiċ Ruħol Fis-sopravivenza tal-bnida L-arti mandiċ ruħol Al-ħafna l-uf ta' snin Sez hu? L-evidenza Al-ħafna l-uf ta' snin Il-bnida ma kienx jamel l-arti U xor ta' wahda Kellu Eċ kiel, għamel babies, un um bħad darba minn unsko għapran, zomma kif ipitter maħajt, kif kanta, eccetera, eccetera, u bħad jħarok l-arti. Issa li din il-vena, artistika. Mm. U mandiċ, ġviri perswas li għawmin, jaddi omru, jiex وjmut, u jimut, u ma jinteragġiċ ma arti Imma ħna bħala bħala bnedmin għanna din il-xewqa, jew għanna din il-tendenza li l, -l arti n għal-punt ja li n u mużewijiet, mm -mm. li ċertu bieċċittar ti, parat-parat -um minn ċerka kienet, kem tiswa kilwa, 250.000 dollars, u kem tiswa l-istari najt ta' van 100 million so, dollars. Għal-fejn tu għadda stand valur, meta... Mandiċ, da speċa mandiċ impat te jie jek niqafni jekol ħamut jek niqafni jekk ħamut jek niqafni l-probabiltaj li ħamut bid-depression imma jek ma nisma ċarti neħx. jina naħseb diġa imma fl jinti jie jie naħseb diġa għattam l-zbal illi għabel bdejt diġa l-arti għal xaħġa konkreta bħal pittura Għax inti minn għemdejta t-tipwat t certain point, id bnidam għalħan pittar mal Imma, id-definizjoni naħseb jgħafna iktar minn minnek, għax inti, għabel ma, jgħina naħseb, l-arti jgħja ritual. Għifir, fejjitħol il-sens ta' ritual, automatikament inti għed l-arti, għax għed t-esperienza u għed esperienza li fija għed tarbel Abel ma, ma l istatuman uman. Ġifiri, qabel ma l-bniedem qabba tuqqa l-ismaħa ħanibdan um, pittar ma ħajt Probabli kien jajt l-istajer. Kien jajt l-istajer, sorry minn dejjem kien, il-ritual of hunting per eżempju, li huwa ritual minnu n-nifsu, it's a performance, everything is a performance, ġifiri naħseb, ma nistawx nir-reduċu, ma nistawx li we can pinpoint il-moment fejn l-art ibdiet. Għax, jena by-product tal-bniedem jikonsidra li l-un nifsu. L-esperienza ti għaw nifsu. U dik naħseb kienet ċaħġa li mill-moment illi laqas kiena switch on moment, laqas, ma mill-moment illi l-bniedem became cognizant of his own existence. Mela mek dan jħseb beda, mela li jammek un bdew ir ritwali li dem beda jiprofa jifem li l-un So that is when art came into it, fl-opinjoni tijaj. Mm. Allura, ma naqbel assolutament xej li miex importanti fil-ħajja tagħna. Um, miex mana... importanti għas sopravivenza. Is is, ba' it... isn't that surviving? No, it's of course living. It, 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 it is there is it, no uh, it, the sense. It, it is, it, is in not a sense, uh, In a biological sense, it doesn't have a real impact. The sense jina jtnajlek li fil-fatta li jina importanti ħafna u dik li jtniprofa nasal għalija, għax għandek. survival An, an entire uh, fauna and flora that, that doesn't, doesn't require uh, the contemplation of the subjective, mm. yet survives uh, and goes on and procreates and fucks, hunts, eats and does everything else and the, the, the circle of life goes on

oltre fejn bdejna nikkonsidraw li nanfusna bħala entitajiet u minkejja illi fl-immedjat forsi mux dejjem u mux għal kullħat għanda utilità ta' sopprevivenza biologika. Xortan hmm. ħossi li Kullħat temis maħħa, anki jek ma inti il-perpetrator jew l-instigator taħħa. Għax ħana t-insiġum minn dejjem eħxna f-komunitajiet, l-komunitajiet jgħadhom il-ritwali, sens ta' rritwali. Komunità hija komunità jgħadhom il-ritwali li ta' għadhom u kultant kun differenti minn komunitajiet u ħera. Għadhom għadhom għal-istess konċetti femti ġiviri, ma għadhom il-li... Teżisti esperienza wahda umana maħna ta' bniedem illi mill bidu tal-axħar tal-ezistenza tijaw, s-sekkinx primitiv, jow ux bniedem modern, sofistikat, li ma' mesx mal l-konċetta kreazzjoni, kreativita, Wellington. that's what it is, so. creativity, the, the creation of, of something else. U għafna drabi, that creation is inspired by the, xini l kelma il t-prova t lilek xili l-ekin nifsek bħala pedina f'dan l-univers. Ġifiri ma' nammal. Ma' nistosija għal-fejn jada sak importanti għalina. Għax aħna u jgħar, għax jgħakkem xaħġa li għatman fl evoluzzjoni kollha tal-bnida, mi li għahna f fissati fuq fuq nfusna. We just want to, we are obsessed about understanding ourselves. U ħafna drabi, l-arti hija waħda mill-aktar odda b'saħħitha li tina naqra possibilità ta kultant li niskopru farka oħra. U ħafna drabi Xina n x'inha il-li fil-verità l-arti hija il metodu li aħna we, we, entertain ourselves għax fil-verità kollox n So, so very little about us is new. <_ð _> il-modi ta' kif nejdu ngħidu l-affarijiet -er dwarna nfusna qed <_s currently> nesplorawhom l-executions <_s> illi <kinds> qegħdin jinbidlu ma mhux li stess bajna. Ma tantx imbidlu. Tara <_sarse> titjib l-arti inti jew tara. Ma nasibx <_s> li hija kwestjoni ta' mhux aħjar titjib. Hija kontestwalizzata, jiena ma nistax ngħidlek l-arti tal-lum hija aħjar mill-arti rinaxximentali, u ma nistax ngħidlek li l-arti rinaxximentali hija qar jew aħjar mill-cave paintings li, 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 li tara fi Franza. Għax il-kontest huwa differenti, il-variables huma differenti u lodda li jena rritnuza biex nana li idżom Apples and oranges, jisa like kattej li jizma ma tuffiħa għandi l-prova li tuffiħa ħjar mill-larinġa. You might have it, ma jina l-larinġa ne preferija. Imma bħal kif il per eżempju l-arfin ta' tal physics per eżempju. Minħabba li jinti Ma l-fiziks physics għajja. Għoddejem għetja volvi għax tipo. Imma għattuża għodda li huma. Stand on the shoulder of giants. Tipo, does that happen in art? Not really, no, I don't think so. Ma naħsibx għax jinti meta għetti t-kellem fuq iċenza, iċenza għetti. Is, is, is deepening knowledge imma għattuża empirical evidence u għattuża nka- odda fatwali mentri aħna bdejna li s-sujġettivita dejjem ħatkun wieħed mill variables principali tal-esperienza artistika. Kif daħħalt s-sujġettivita? Dġa għet id komponent fil-formula illi ma tista torbata mamkien għad eternum, għax palissa forsi taħdem għad forsi le jekk dak li l-arti tajjeb huwa il respons U per eżempju. nti il-Van ma biex pettura mġidma. ġidma. l du d-biħam mit Miljon. Aw, mit-miljon. ċiċ, dak l-arti kienet ħażina ma femuħx u s

memet ta dak li rose but u ta enough shakespeare wild ta' tant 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 gallo ta da ogni Jena Jiena ne prefere nara' enough breaking bad Ma preferi nara Breaking Bad milli nara dak il film ta' Rose il Madonna kien ismu. Citizen Kane. Citizen Kane. Citizen Kane. Yeah. Ma Citizen Citizen Kane, mush case in point. Citizen Kane jekk tarah. Tarah. Full stop. Tech il nostra nara. Mm. Ma ta' tarah. Fil contest. Ma tistax ma ma

għax ähm, fil-fema ti għaj, meta nekontrasta f-speċa mill-perċazzjoni ti għaj, meta nekontrasta film tal-like, why, uh, why I, uh, I loved The A-bomb? Doctor Strange. Or how I learned to stop worrying and love the bomb, ma'fxek. Rajtu, rajtu. Ma kien jiġri proċess kompletament akademiku nomu noqot ADHD, Maduluri, smoke. L-unika mod li speċestajt nispiċċa dan il-fin. Però nifhem li fil-kuntest storiku tiegħu min jafu l ewwel darba li ħareġ da, ximpas biex ftak il-vakum toħroġ bħħħġa bħal dik. Ja, da, palma tarajna na Jurassic Park, Aħna konna ħan iġġennu, jina n-neputi tijaj li fissat fuq dajna soħtu kol, imma Mandux il-reazzjoni li kanna aħna. No, we're close, bro. Aħna, apeshit, ape xa screen da, u xa... Ma s-saċ kumpara l-esperienzi. Ma, għax għat naslu għalija dik l-esperienza. Istan puti għandu sentajn nofs. U għandu għandu bagali kumplessa fuq dak il-level mill-li kelli ta' xarżni ma ta' rajt Jurassic Park. Ma, s Ma s So,

<laughs> Tifla imrabbija, e e familja, dak li Marks forse kien iżejja proletariat, għal proletarijat Normali. Membri buġa, Li dejjem kellek affinità għadrama drama u il produzzjoni li kont e e simbolu ta' oppressjoni fuq huk. Ma <mim> kienet <mim> uħti <mim> fuq. Huti, jgħet għannu iktar se vera vera

tar-reċ tar, ma tuġabni xil-kelma. Enitek biex t-esplora dimensjoni toħra tijak nifsek li moħħu ki proponi l ħafna idejat minn ħafna angoli differenti u konsekwenza ta' ġili tkun eżawrita ma' ġili t-ikteb affarijiet tal-ostja u għalek fuq dan il-podcast li fis 27 ta' jannar għetnaqbdu various life stages għalek seba 27. jannar, sej konlok il-play u naġel ħat-tella il-VCT. Fakar njazzat vct għalġajn ġadni. dina Valletta Campus Theater. Valletta Campus theater. Strada San Paolo, Le. Iva, sa' Iva, le, le, siva, xqabbel kien Kristoffer. Sa' san Paolo. Sa' iġi. Kristoffer u għala. u għala. Kristoffer u għala. u u O għi għalli femminista, ma' għan z-għan ma' Għal femminista No, no Għal ġumad diħla, ċaw Ma' l-aklaħna